L-għodwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu maħna l-lum sabiex intom tamlu l-għazla ta'kom għat-tfal bniet li ħajbdaw jattendu skola tal-Knisja. Il-lum huwa il-19 ta' Mejju, 3-19 ta' Mejju u nistidinkom il-lum biex tibqaw s-seguna sabiex s-segwu dan il-proċess fejn intom wahda tamlu l-għazla għat-tifla ta'kom. Nixtieq l-ewwel li nibdew billi nitolbu ftit flimkien nagħmlu talba ċkejkna, wara nagħmel introduzzjoni ta' kif se nipproċedu u mbagħad tibdew tagħmlu l-għażla tagħkom. Nixtieq ninfurmakom li diġà bdejna nċemplulkom għaliex kif naħseb intom familjari daw trasmissjonijiet mill-internet jaslu fid-djar tagħkom ftit wara li nkunu diġà għamilnihom. Hemm daqsxejn ta' delay għaddi ftit tal-ħin mill-mument li jsiru fl-istudio sakemm jaslu fid-djar tagħkom. Għalhekk fl-istudio aħna nkunu qabilkom, intom jaslilkom il-messaġġ, il-video jaslilkom ftit iktar tard. Għalhekk diġà bdejna nċemplu lil dawk li huma fuq quddiem tal-lista sabiex ikunu preparati għal-telefonata sabiex huma jagħmlu l-għażla tagħhom. U nixtieqkom li żommuha f'moħħkom għaliex jekk inti wasalna fl-10 pereżempju inti qiegħda l-11, aħna ħankunu ċempilnilek qabel, probabbilment mal-5 għażla ħankunu ċempilnilek sewwa ma' 5 għażliet qabel ma jmissek jew 6 ħafna drabi nkunu ċempilnilek qabel. Għalhekk issa wara dawk l-introduzzjonijiet nixtieq li nitolbu ftit flimkien u nagħmel l-introduzzjoni propja u nagħtu bidu għall-għażliet tagħkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Bħalissa fil-qari tal-Qudiesa ta' kuljum nisin naqrawhom mill-stejjer mill-avventuri jiena ngħidilhom tal-apostli, il-vjaġġi tagħhom, l-esperjenzi tagħhom, fej ġew mill-qwa, fej ġew rifjutati, minn semaħħom, minn ma qabilx magħhom. Bħalma jiġri lilna, ħajja li dejjem taqla l-awlem, dejjem jinqala dak li mhux mistenni, avventura sħiħa. Bħalissa d-dejra d-dinja kollha minn avventura li ma konniex il-kol nistennew, avventura wkoll li nittamaw li tħalli it-talima tagħha wkoll u s-servi ta' xi ħaġa sabiex aħna wkoll ngħixu għall-aħjar. Nixtieq ukoll li fil-waqt li nirriflettu fuq dak li għaddejjin minnu u nieħdu ħsieb tagħna nfusna u tal-oħrajn ta' madwarna, nħarsu l-futur u intom illum aħna din nħarsu lejn il-futur għax intom se tanżlu skola għat-tfal tagħkom mhux biss għall-iskola li se jgħażlu jibdew jattendu fiha s-sena d-dieħla, imma anke għall-futur tagħhom għaliex permezz tal-edukazzjoni huma jikbru u jgħixu aħjar. Għalhekk nitolbu lil Sidna Marija sabiex hekk kif hija ħadet ħsieb il-familja mqazza, tieħu ħsiebna l-kol mis-sema lilkom il-ġenituri, lill-edukaturi u speċjalment il daw it-tfal li qed iridu jikbru. Nitolbu għall-kol flimkien. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Ġesu, Giuseppi, Marija, itolbu għalin. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, qabel xejn nixtieq nirringrazzjakom li għax ħafna minnkom ingħaqdu magħna wkoll mhux biss dolodu, imma anka il-bieraħ kellna laqgħa sabiħa dejjem permezz tal-internet. Konna minn 170 ruħ li tagħmlu l-għażla, llum konna mal-140 ruħ il-bieraħ li kontu magħna fil-laqgħa li għamilna fejn intom kellkom l-opportunità li mhux biss tiltaqgħu miegħi ma wkoll mal-kapijiet tal-iskejjel li se jilqgħu l-itfal tagħkom u nirringrazzjakom talli qattajna dawk is-satej flimkien fejn sirtu tafuna ftit iktar. Dolodu se nibdew l-għażla, intom tibdew tagħmlu l-għażla tagħkom. Kif għattilkom uqgħodu ftit attenti għad-delay, nispera li kulħadd qiegħed jistenna t-telefonata tagħna. Min qiegħed daqsxejn lura m'għandux għalfejn jkun anzjuż minn issa sewwa kollox jieħu l-ħin, nistgħu tikkalkulaw daqsxejn mill-esperjenza li għandna tal-ġimgħa l-oħra diġà għamilna żewġ sessjonijiet b'din is-sistema, ir-rata jisa ta' minuta kull persuna. Ġifieri jekk inti imissek il-100 wieħed għandna 100 minuta oħra sabiex naslu għandek, ġifieri mhux se nċemplulek 5 minuti oħra,
dak li jkun jista' jikkalkula. Però tajjeb li tibdew issegwuna tajjeb. Dal-waqt taraw il-grafika fuq l-iskrin u fuq naħa taraw il-lista tal-iskejjel, ekku għandna l-grafika, fuq naħa taraw l-ismijiet tal-iskejjel bil-logo tagħhom u naħa l-oħra għandkom ukoll il-lista tal-ismijiet. Ma ġemp l-ismijiet tal-iskejjel għandna wkoll miktub kemm għandna postijiet f'kull skola tajjeb. U dawn in-numri jibdew jinbidlu hekk kif intom tibdew tagħmlu l-għażla tagħkom. L-ismijiet, il-lista tal-ismijiet hija l-lista ir-riżultat tal-polza li konna għamilna l-polza tal-għażla. Din il-lista wkoll ilha fuq il-website għal ġimgħat issa minn dikinhar li għamilna l-għażla tal-polza u intom tistgħu jekk tridu tistgħu wkoll tarawha minn fuq l-internet u segwuna wkoll hija l-istess lista li ħanużaw. Infakkar li huwa importanti li tkunu disponibbli biex twieġbu għat-telefonati tagħna. Prattikament se nċemplulkom darbtej. Darba wieħed mill-mobiles tagħna fejn nċemplulkom u naraw li intom ippreparati biex tagħmlu biex twieġbu għad-domanda u jekk għandkom xi kjarifiki li tixtiequ tkunu tafu tistgħu tagħmluhom xi mistoqsijiet. Wara li issir din it-telefonata tinqata' minn dit telefonata u nagħmlulkom telefonata oħra mit-telefons tal-istudio fejn imbagħad din it-telefonata tingħadda lili hawnhekk propju qudiemkom u nsaqsikom mbagħad l-għażla tagħkom tajjeb. Dak huwa l-proċess li ħanimxu bih. Jekk għalli jista' jkun xi ħadd ma jirnexxinniex naqbduh, dejjem jista' jċemplinna fuq 79252965 tajjeb. Nagħtuh iċ-ċans li jagħmel l-għażla tiegħu, però jekk ikunu saru xi għażliet oħra ovvjament ma jkunx jista' iħassarhom tajjeb. Illum huwa daqsxejn obbligatorju min-naħa tagħkom li tkunu disponibbli u lesti li tirrispondu għat-telefons. Naħseb it-tinnutaw ukoll li l-lista tal-iskejjel hija ftit twila għalhekk għandna lista fuq lista mbagħad għandna lista oħra warajha u kultant ta' żmien jinbidlu daw iż-żewġ listi. M'għandix għalfejn intawwal ħafna iktar, l-unika ħaġa li nixtieq infakkarkom li llejla jew għada nibatulkom email fej nikkonfermaw l-għażla li intom għamiltu u nistidnukom tagħmlu l-ħlas tagħkom, tagħmlu wkoll tikkonfermaw il-kollaborazzjoni tagħkom mal-iskola li intom tkunu għażiltu u jekk tixtiequ tinkitbu wkoll fuq il-waiting list għall-iskola xi skola li intom tippreferu iktar minn dik li intom forsi tkunu għażiltu. Ovvjament, min jiddeċidi li jqgħod fuq il-waiting list tal-skola li jippreferi aktar, dan mhux bil-fors se jkollna post għalih. Dana jiġri biss jekk xi ħadd iħassar ikun inkiteb fl-iskola tal-Knisja u mbagħad jiddeċiedi li jmur skola oħra huwa ftit daw il-każijiet li jiġru. Jiġru xi ftit imma m'għandniex ħafna minnhom. F'dan il-każ aħna nsejħu lil min imissu skont il-kriterji u skont il-riżultat tal-polza. Qed nippreparaw ukoll report li ħajkun ukoll fuq il-website fejn intom taraw l-ismijiet tagħkom bl-għażliet bl-iskejl li tippreferu u anke min hu qabilkom u min hu warajkom tajjeb. Dik hija s-sistema tal-waiting list. Naħseb imbagħad tagħmel iktar sens li darba intom taraw dan ir-rapport fuq il-website. Aħna kif qed ngħidilkom il-lejla jew għada nibatulkom l-email fejn nistidnukom jekk tkunu tixtiequ li tagħmlu tindikaw l-iskejjel tal-preferenza tagħkom. Għalhekk nixtieq insaqsi lill-reġija jiena ma nafx jekk għandniex nistgħu nibdew, naħseb nistgħu nibdew nagħmlu l-għażliet tagħna. Mela, għandna l-ewwel persuna fuq il-linja, il-mama ta' Cassidy Meli, nimmaġina. Il-one, yes. Hello, l-odwa tajba sinjura, grazzi tal-li naqat magħna. Yes, li ma skola ħatażel għal Cassidy. Saint Monica Birkirkara, nirringrazzjak sinjura u l-ġurnata tajba. Thank you. Mela, dik kienet l-ewwel għażla li għandna u issa ngħaddu għal tieni persuna, ma nafx hekk għandniex lill-mama ta' Adele Camilleri. Nieħu l-opportunità Yes, il-mama ta' Adele. Good morning, sinjura. Li ma skola tixtieq għal Adele, sinjura?
Santa Monica Birkirkara. Nirringrazzjak, Sinjura. Ok, l-għadwa tajba. Għad li, Sinjura. Sewa, Iva. Issa niktiblek email ta' kollok id-dettalji kemm l-indirizz jekk tittamel ċek u jew tibatom bil-Mastercard jew bil-Visa card ta'. All right. Iva, Sinjura, Iva, tista' tibgħat ċek bil-posta. Iva, grazzi, Sinjura. Naħseb indunajtu s-Sinjura saqsitni kif tista' tagħmel il-pagament. Il-pagament isir jew permezz ta' online, permezz tal-Visa card jew il-Mastercard, jew billi tiġbatu ċek bil-posta. Nikdbulkom id-dettalji iktar tard. Nittama li għandna fuq il-linja wkoll il-mama ta' Nail Marji Tabone. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, bonġu. Seta zilla Nail Marji. St. Joseph Paula. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazie għall-għodwa tajba. Nittamaw li għanna u kol dak kanna l-ewwel tlieta l-esti ġiġa. Naħseb din naqbdu f'kollegament ir-raba persuna, il-Kjara Ebejjer. Ma nafx jekk għandix il-dana fil-każ da jista' jitneħħalem ukoll, m'għandix bżonnu inti teħtiequlhom. Mela, kont nixtieq nieħu l-opportunità sakemm naqbdu lill-mamma ta' number 4. Għandna lill-mamma ta' Kjara, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, bonġu tal-li ngħat magħna. Seta' żlilha lil Kjara. Santa Monica Gżira, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi u naragoralek, thank you. Grazzi. Mela, sedin nikkomunikaw nċemplu l-mamma ta' Elena Karwana, number 5. Nuhu l-opportunità biex nirringrazzja l-WeMedia li qed joffrulna dan is-servizz. Il-number 5 edha fuq il-linja wkoll, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. Seta' żlilha lil-Elena. Sacred Heart College. Nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you, bye. Mela għandna Sacred Heart College, l-esta wkoll, intażlet ukoll. Nċemplu l-mamma ta' Kristina Muscat, il-number 6. Nirringrazzjawkom tal-kooperazzjoni ta'kom. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, bonġu, Sinjura. X'tażlilha lil Kristina, Sinjura? St. Monica Gżira, mela Sinjura qed tażel St. Monica Gżira. Nirringrazzjawk ta' Sinjura. Grazzi. Mela dik kienet il-mamma ta' Kristina Muscat li għażlet St. Monica Gżira. Issa nistiednu tinċemplu lill-mamma ta' Kylie Cilia, number 7. Mela, il-mamma ta' Kylie, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu la St. Dorothy ta' Ħażabbuċ, nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi, l-għodwa tajba. U hekk għandna l-ewwel paġna lesta, nfakkarkom ninformakom li għandna 25 paġna x'nimlew. Number 8 qiegħda on the list. Il-mamma ta' Kej, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. X'tażlilha lil Kej? St. Monica Birkirkara. Mela l-Kej Butiġiċ għandha St. Monica Birkirkara. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi u auguri. Tinċemplu issa il-number 9 lill-mamma ta' Jade Farrell. Nittamaw li naqblu ma'. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Bonġu, grazzi. X'tażlilha lil Jade, Sinjura? St. Monica Birkirkara, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi, bye. Birkirkara, ekku, għandna l-oħra lesta. Ngħaddu issa għan number 10, għandna lil Emily Paula Kuta. Number 10 minn mamma ta' Emily, l-għodwa tajba, Sinjura.
Santa Monica Gżira, nirringrazzjak, Sinjura grazzi, bye. Ekku għanna zluħra l-esta, għaddu għan number 11, il-mamata Ela Spiteri, il-mamata Ela Marija Sherry, Ela Marija Sherry, tamaw li għedha fuq il-linja, dal-waqt tkun maħna, nħu l-opportunità biex nirringrazzja. Number il-mamata Ela, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura. Mela, xtazlila l-lela? Sacred Heart, nirringrazzjawk, Sinjura. Grazie, proset, grazie. Mela, Sinjura għazlet l-iskola ta' Sacred Heart għal Ela Marija Sherry u issa imisna il-number 12 għal Pretty Scarlett. Nishtiq nirringrazzja wkoll l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni ġewwa l-Kurja. Yes, mama ta' Scarlett fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, bonġu. Xtazlila l-Scarlett? Saint Monica Birkirkara, nirringrazzjawk, Sinjura. L-għodwa tajba, grazzi. Bye. Mela, Sinjura għazlet Saint Monica Birkirkara u naslu għan number 13 għal mama ta' Mirej Psajla Kusto. Nittamaw li għedha fuq il-linja u kol. Kontit najdilkom li nirringrazzja wkoll l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni ġewwa l-Kurja tas-support li huma jtuna li ħafna affarijiet li jsiru fuq il-website huwa bis-saħħa tagħhom. Yes, all right. Bonġu, Mr. Kusto, l-għodwa tajba. Bonġu. Xi skola ħatażlilha lil Mirej? Saint Monica Gżira. Nirringrazzjak, sir. Grazzi, auguri. Mela, Sinjura Saint Monica Gżira għat-tifla tiegħu. U issa ngħaddu għal number 14 għal mama ta' Giulia De Bono. Mela, bonġu, Sinjura. Bonġu hija. X'tażlilha lil Giulia, Sinjura? Saint Monica Gżira, nirringrazzjak, Sinjura, u auguri. Grazzi. Mela, Sinjura għażlet l-iskola ta' Saint Monica Gżira għat-tifla tagħha. Tajjeb, u għanna paġna oħra, l-estaw nistaw ngħaddu għal paġna oħra, number 15. Iva, Sinjuri, nixtieq nitlobkom daqsxejn pjaċir biex meta nċemplulkom titfu jew tbaxxu ħafna il-voljum tad-dar għaliex inkunu qiegħed jinstema' tajjeb, jiġi pikkja jinstema' fuq it-telefons u nibdew nsibuha diffiċli biex nifhmu x'intom tajdulna u naħseb anke intom issibuha diffiċli biex tifhmu lilna. Tajjeb daqsxejn ta' attenzjoni, daqsxejn dettall, naħseb li tifhmuna li tajjeb. Għandna l-15 għandna twins, il-mamma ta' Rakela u ta' Rebecca, il-Sinjura Merċiqa, bonġu, Sinjura. Bonġu. Sewa, mela, Sinjura Zillom Saint Monica Gżira, u xekkat li Sinjura Saint Monica Gżira. Nirringrazzjak, Sinjura, u auguri. Tajjeb. Mela, għandna bġebla waħda għatna żewġ safar. Ma nafx hekk żmien il-kaċċemma bħalissa. Mamma ta' Amy Stivala, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. X'tatażlilha lil-Amy? Saint Monica Gżira. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi, auguri, good day. Issa din nċemplu lil-mamma ta' Sedi Skylar, Bryn, x'kembri minn għalija, u xek, yes. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning. X'tatażlilha lil Sedi? Sacred Heart. All right, Sinjura. Mela, Sedi nkitbet ukoll ġewwa Sacred Heart. Nirringrazzjawk ta' l-għodwa tajba. Thank you, bye. Mela, ekku għanna kanna dika l-għażla ta' number 17, issa ngħaddu għan number 18, għanna lil Kendall Farrugia Ken. Tajjeb, nistidnu għasa biex tamaw li għet nċemplula, u dal-waqt kumma. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Bonġu, l-għodwa tajba.
X'tażażilha lil Kendall? St. Monica Gżira, St. Monica Gżira. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi l-ġurnata tajba. Dik kanna l-għazla ta' number 18, issa ngħaddu għan number 19, il-mamma ta' Elena Falzon. Nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni ta'kom għax kif taraw badna ritmu tajjeb u l-għażliet mixin. Dal-waqt ikonna paġna oħra lesta wasalna fin-number 13. Jiena nirringrazzja wkoll il-tim tagħna tal-uffiċċju ta' dħul fl-iskel tal-Knisja l-ħidma assidwa u kontinwa. Mela, il-mamma ta' Elena, good morning, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. X'sa tażlilha lil Elena, Sinjura? St. Monica Birkirkara. Jien qed nissoponi la Elena minn Birkirkara, intom? Mintomx, m'għandix taqsa. Awguri, Sinjura, l-għodwa tajba. L-għodwa tajba, Mela, naddu għan number 20, għanna l-mami ta' Chloe Maria Gallia, din inċemplu la bħalissa, dal-waqt tkun maħna fuq l-linja u kol. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, grazzi. X'ta tażlilha lil Chloe? St. Monica Gżira, nirringrazzjakom, Sinjura. Proset, auguri, l-ġurnata tajba. Ekku għanna għazl oħra u paġna oħra mimlija. Naddu issa għan number 22, tajjeb, għal-mama ta' May Spiteri, number 22. Intom għedin issegwu naħseb tajjeb fuq l-screens ta'kom, tajjeb taraw l-iskejjel fuq naħa bin-numri tal-postijiet li għanna f'kull skola u kif għedin jonqsu u minnaħa l-oħra taraw l-ismijiet tal-tfal kif tilajn waħda wara l-oħra. U li jien ukoll qed insegwi mill-lista li għandi kemm fuq il-desk tiegħi u anke fuq l-iskrin li għandi fuq faċċata tiegħi li intom stess qegħdin taraw. Qegħdin inċemplu lil mamma ta' May Spiteri dal-waqt tkun magħna fuq il-linja sabiex tagħtina l-għażla tagħha. 21, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, x'ta tażlilha lil May? St. Monica Gżira, nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi, good day. Bye-bye, bye-bye. Melek għanna l-oħra, il-mamma ta' May Spiteri, għazlet St. Monica Gżira. Issa ngħaddu għal 22 applikant, jew 22 li għanna fil-lista, fil-fattuma 23 għaliex kellna twins, u tinċemplu issa l-mamma ta' Emma Borch Safraċ. Tajjeb, dal-waqt tkun magħna fuq l-linja u tkun tista' tagħtina l-għażla ta' all right, nistennew naqra. Kontit ngħidilkom li nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lit-tim tagħna tal-uffiċċju tal-iskejjel tal-Knisja ta' dħul li qed jaħdem ħafna, jagħmel ħafna xogħol sabiex dan il-proċess ikompli. Mhux biss dan il-proċess is-soltu jihdilna ħafna xogħol, imma bdew il-bidliet li kellna nagħmlu ix-xogħol żdied. Żdied u anke naħseb jentib ukoll għaliex qed intukom iktar informazzjoni qabel u anke wara, tistgħu issegwuna anke issa propju mill-kumdità tad-djar tagħkom laqas għandkom għalfejn toqgħodu tiġu fl-iskola toħorġu mid-djar u toqgħodu tiġu f'xi sala u toqgħodu tqattaw il-ħin kollu tistennew hemmhekk. Naħseb jiġifieri tirnexxielna li tejjibna il-proċess. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, bonġu, Sinjura. X'tażlilha lil-lema, Sinjura? St. Dorothy Zebbuċ. Nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi ta' bye-bye. Mela dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Emma Borch Safraċ, number 22 li għażlet St. Dorothy Zebbuċ. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Nina Kutajjar in-number 23. Kontit ngħidilkom li minħabba daw iċ-ċirkostanzi li qegħdin ngħixu fihom kellna nibdlu l-proċessi ta' kif isir din l-għażla tal-iskola tagħkom. Kontit nirringrazzja daqsxejn it-tim li għandna tal-ħidma tagħhom. Jiena rċevejna ħafna komplimenti u ringrazzjamenti u qed inħossu li kif qed niżviluppaw qed intejbu l-proċess ukoll, qed inżidu l-kumdità tagħkom u anke t-trasparenza.
Waħda mill-affarijiet li ħanżidu li qabel ma konniex nagħmlu sort of qatt ma kellna ħassejna l-bżonn hija li se nibdew intellaw ukoll il-waiting list fuq il-website. Għandna fuq il-linja lil mama ta' Nina Kutajjar, Lodwa tajba, Sinjura. Hello, Sinjura, good morning. X'tażlilha lil Nina? St. Joseph Sliema, nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi tal-paċenzja, grazzi, good day, bye. Mela dik kienet l-għażla tal-mama ta' Nina Kutajjar ta' number 23 li għażlet St. Joseph Sliema. Issa qegħdin inċemplu lill-mama ta' Ela Xkembri, tajjeb, u naraw x'sa tkun l-għażla tagħha. Mela, kontit ngħidilkom li qed intejbu l-proċess u nirringrazzja ħafna lit-tim tal-uffiċċju ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-kollegi tiegħi mis-segretarjat li qed jingħaqdu magħna biex ituna daqqatit f'dan il-proċess ukoll. Fejn s-soltu kien ikollna magħna ħafna kapijiet li nimmissjom ngħid il-verità konna bħallun konna nkunu grupp imdaqqas ta' nies fejn konna niltaqgħu flimkien u niltaqgħu magħkom. Mela, il-mama, yes, Lodwa tajba. Bonġu, Mrs. Kembri, Lodwa tajba. Statazlilla l-lela? Ħazzom li għanda, Sinjura ġaqeda fl-iskola tal-Knisja u saħat għamel no choice, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi u auguri. Mela, Sinjura di ġaqeda fl-iskola tal-Knisja u għalek musta tibda l-iskola tal-Knisja li għedha fija t-tifla taħħa u għalek għanna no choice, tajjeb. Dan ifisser ukoll li ħajkun post disponibbli għal min imissu fuq il-waiting list, mhux fuq il-waiting list, fuq il-lista tal-parteċipazzjoni min imissu tajjeb. L-ewwel wieħed li jmissu jiġi offrut dan il-post li inħoloq issa vojt għaliex is-sinjura ma għażlitx li topprofitta ruħha minn din l-opportunità imma għażlet li t-tifla tagħha tibqa' fl-iskola fejn qiegħda. Nittama li għandna wkoll fuq il-linja lil mama ta' Alaja N. Kawki. Qed nistennew li nikkollegaw magħha li nċemplula u twieġeb il-telefon. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Lodwa tajba, hello. Mrs. Kawki, bonġu, Sinjura, bonġu. Lil-Alaja. Għajd, St. John Antid. Tajjeb, Sinjura. Thank you. Grazzi. Bye. Mela, kontit ngħidilkom li l-Sinjura, l-mamma ta' Alaja N. Kawki għażlet l-iskola ta' St. John Antid il-Gudja, tajjeb. Dik kienet l-għażla tal-Rank Order 25, issa tinċemplu l-mamma ta' Katrina Mikallef u naħseb dal-waqt tkun magħna fuq l-linja biex tagħtina wkoll l-għażla tagħhom. Nixtieq nirringrazzja wkoll in-nutara u li qiegħed ma' ġenbi li issa ma nafx kemm is-sessjoni għamel magħna. Kull darba jiġi hawnhekk u bil-paċenzja kollha jiċċertifika l-għażliet tagħna u jikkonferma li qegħdin nirriproduċu dak li intom tajdulna, qed jisma' tisegwi wkoll it-telefonati tagħkom anke jieħu noti bħalma qed nagħmel jiena ta' għażla tagħkom. Grazzi għandna l-mamma ta' Katrina Mikallef fuq il-linja u però waqgħet l-linja. Naħseb ħajkonna nerġgħu nċemplula għaliex waqgħet il-linja. Ħuddu daqsxejn paċenzja kellna lill-mamma ta' Katrina Mikallef fuq il-linja, però il-linja waqgħet ukoll affarijiet li jiġru. Però nerġgħu nċemplula u dal-waqt terġa' tkun magħna. Mela kontit ngħidilkom li n-nutar qiegħed magħna fl-assenza tal-preżenza tagħkom għaliex intom is-soltu tkunu magħna fis-sala sisswali li fejn konna nagħmlu kemm il-polots u anke l-għażla ta' skola. Yes, all right, nirringrazzjak. Bonġu, Sinjura. Mala erġaj naqbadnik, Sinjura. Mela, issa tażlilha lil Katrina? Sacred Heart. All right, Sinjura, grazzi, bye. Mela, Sinjura Mikallef għażlet is-Sacred Heart għat-tifla tagħha Katrina. Issa imiss ukoll nċemplu l-number 27 il-mamma ta' Antalaja Frendo. Sewa dal-waqt.
All right, mela Santa Monica Gżira, dan informawkom li waslet biex timtela, l-odwa tajba, Sinjura, l-mama ta' Antaleja. Bonġu, Sinjura. Saint Monica Gżira, Saint Monica Gżira. Mela, nawgurawlek, Sinjura. Grazzi, Sinjura, napprezza, grazzi. Mela, il-Sinjura zlet ukoll l-iskola ta' Saint Monica Gżira. Et jinformawni li Saint Monica Gżira għada kif imtliet. Għalhekk nitlob daqsxejn ir-reġija sabiex tatina l-lista fuq l-iskrin ta' tfal li għażlu l-iskola ta' Saint Monica. U l-iskola ta' Saint Monica għażluha Chiara Bejjer, Kristina Muscat, Emily Paola Kutajjar, Mirej Psajla Kusto, Giulia De Bono, Rakela Merċiqa, Rebecca Merċiqa, Amy Stivala, Kendall Farrugia Ken, Marie Galia Chloe, May Spiteri u Antalea Frendo. Dawk kienu l-postijiet li kellna Saint Monica Gżira li kienu 12 il-post u issa imtlew għalhekk għandna l-ewwel skola li imtliet. Nfakkarkom li min xtaq forsi jinkiteb fiha u issa tilef dina l-opportunità xorta tistgħu tinkidbu fuq il-waiting list għalli jista' jkun mhux qed inwedkom xejn, ma jekk għalli jista' jkun xi ħadd jiddeċiedi li jħassar aħna nsejħu lil min imissu. Tajjeb, għandna fuq il-linja lil mama ta' Sofi Karwana, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura. Sacred Heart College. Grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi, Sinjura, bye-bye. Mela dik kienet l-għażla tal-mama ta' Sofi Karwana li għażlet l-iskola ta' Sacred Heart. Tajjeb, issa din inċemplu lill-mama ta' Matilda Pulucino, number 29. U mela, Mr. Pulucino, l-għodwa tajba, grazzi tal-li naqat magħna. Good morning, good morning. X'sa tażlilha lil Matilda? St. Joseph Sliema. St. Joseph Sliema. All right. Nirringrazzjawk Mr. Pulucino, ta' grazzi. L-għodwa tajba. Mela dak kien il-papa ta' Matilda Pulucino li għażel St. Joseph Sliema. Issa din inċemplu lil-mama ta' Liana Falzon. Mela, Liana Falzon. Il-mama, l-għodwa tajba. Good morning. Stata zilla Liana, Signora? Saint Monica bil-Kirkara. Nirringrazzjak, Signora. Grazzi. Ekku, dik kienet il-mama ta' Liana Falzon u issa ngħaddu għal dik li qegħdin bin-numru tar-Rencorder 31, il-mama ta' Sara Aurora Benz. L-għodwa nittamaw li naqbdu għada l-waqt fuq telefon u dana. Infakkarkom li da intom it-tamlu l-għażliet tagħkom hekk kif nikkonfermaw dan il-proċess kollu magħkom, aħna mbagħad ngħaddu l-listi tal-ismijiet tal-għażliet tagħkom lill-iskejjel u minn hemm il-quddiem u mbagħad l-iskejjel kull skola tibda tikkomunika magħkom. L-għodwa tajba, Sinjura, Mrs. Benz, l-għodwa tajba. Hello, good morning. Se tażlilha lil Sara? Sacred Heart. Mela, Signora, grazzi, Signora. Grazzi, lilek ukoll, Signora. Grazzi. Bye-bye. Mela, Signora għażlet l-iskola ta' Sacred Heart, għat-tifla tagħha Sara Aurora Benz. Yes. Mela, kif kont qed ngħidilkom li aħna eventwalment issa ngħaddu l-informazzjoni l-għażliet tagħkom lill-iskejjel bid-dettalji tal-contact details tagħkom, l-email, l-indirizz tad-dar, il-telephone numbers u dak kollu li għandna fidejna ngħadduh lil kull skola. Nixtieq ngħidilkom ukoll li aħna wkoll ninfurmaw ukoll l-awtoritajiet tal-edukazzjoni mhux tant bl-għażliet, ninfurmawhom li intom għażiltu ta' skola tal-Knisja tajjeb sabiex huma jekk it-tfal tagħkom qegħdin fuq il-listi tagħhom
ma jaħsbulhomx post f'xi klassi minn tal-istat. U allura jkunu jafu x'inhuma n-numri reali, min huma tfal veri li se jattendu l-iskola tagħhom. Għalhekk jekk xi ħadd jiddeċiedi li jibdel l-opinjoni tiegħu, din hija fil-libertà tiegħu li jagħmilha, però rrid jieħu l-inkariku mbagħad li jinforma lill-awtoritajiet tal-edukazzjoni, lill-kap tal-iskola jew lill-prinċipali jew il-furjana, l-uffiċċju tal-edukazzjoni, id-direttorat, u jgħidilhom li ddeċida li flok ħajġi skola tal-Knisja ħajmur skola tal-Istat. Sewwa biex jerġa' it-tifla tiegħu terġa' tinkiteb fl-iskola tal-Istat. Din hija għal min forsi jasal biex jagħmel din id-deċiżjoni. Yes, għandna l-mama ta' Marta Joy Ġordamajna. L-għodwa tajba, sinjura? L-għodwa tajba. Mela, x'tażlilha lil Marta, sinjura? Sacred Heart. Mela, sinjura għażlet l-iskola ta' Sacred Heart għat-tifla tagħha Marta. Nirringrazzjawk, sinjura. Grazzi u auguri. Grazzi, sinjura, grazzi. Mela, il-mama għażlet l-iskola ta' Sacred Heart għal Marta, u issa din inċemplu għandna twins oħra, għandna lil Amy Borch Manġon u lil Emma Borch Manġon. Naħseb dal-waqt ikunu magħna fuq il-linja u nisimgħu l-għażla tal-mamma ta' dawn it-twins sa tkun. Kont qed ngħidilkom mela li aħna ninfurmaw ukoll l-awtoritajiet tal-edukazzjoni li intom inaqadtu fi skola tal-Knisja. L-għodwa tajba, Mrs. Bonġu, sinjura, sa tażlilhom il-daw iż-żewġ titfal sbieħ tiegħek. Saint Monica Birkirkara. Awgurawlek, sinjura. Grazzi, sinjura. Grazzi, bye. Mela, s-sinjura għandha twins u dawn inkitbu tnejn skont il-kriterju tal-aħwa Saint Monica Birkirkara, tajjeb. U hekk imlejna paġna oħra, l-5 paġna minn 25 baqgħu 20 oħra ximmexxu, imma naħseb sejrin mhux ħażin fil-ħin. Għandna lill-mama ta' Lea Kutajjar fuq il-linja, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu, sinjura. X'tażilha lil Lea? St. Joseph Paula. Grazzi, sinjura, tal-li naqgħet magħna. Grazzi, auguri. Bye. Mela, il-mama ta' Lea Kutajjar għażlet l-iskola ta' St. Joseph Paula. Tajjeb, issa din inċemplu lill-mama ta' Martina De Bono in number 35. Dan il-proċess ma jimpurtax. Nistennew li ninċemplu lill-mama ta' Martina De Bono sabiex imbagħad hi tagħtina wkoll l-għażla tagħha. Nixtieq infakkarkom li aħna wara dana l-proċess dolodu nerġgħu niċċekkjaw ix-xogħol kollu u l-ewwel ċans li jkollna nibatulkom email fejn nibatulkom id-dettalji tal-għażla tagħkom u nibatulkom l-informazzjoni neċessarja sabiex tkomplu dan il-proċess tar-reġistrazzjoni, tagħmlu l-ħlas tagħkom, tindikaw il-kollaborazzjoni tagħkom mal-iskola li ħadd tagħżlu u jekk tixtiequ tinkitbu wkoll fuq il-waiting list għax iskola li tippreferu u li ma stajtux tagħżlu minnhom tajjeb. Għandna l-mama fuq il-linja ta' Martina De Bono, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu, sinjura, bonġu. X'sa tażlilha lil Martina, sinjura? Saint Monica Birkirkara, nisimha ċitata, sinjura. Auguri, sinjura, auguri. Grazzi. Bye. Daqxej proċessu kolli kultantu għanna l-mama ta' Hailey Bartolo fuq il-linja l-għodwa tajba. Bonġu, sinjura. X'tażlilha lil Hailey, sinjura? Saint Monica Birkirkara. Saint Monica. Grazzi, sinjura ta'. Grazzi. Good day, grazzi. Mela s-sinjura għażlet l-iskola ta' Saint Monica Birkirkara għat-tifla tagħha għal Hailey Bartolo. Issa din inċemplu lill-mama ta' Carla Grima in number 37. Dan huwa proċess ukoll li kultant joħloq daqsxejn ta' emozzjonijiet, niftehmu li dak li jkun daqsxejn eċitat ukoll fil-mumenti tal-għażla tiegħu.
Min jaf kemm ilkom tistennew proċess li beda f'Novembru meta aħna ppubblikajna il-regolamenti fejn dukajna. Għanna il-mamma ta' Karla Grima fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. Grazzi, Sinjura. All right, Sinjura. Ta' Zabbut mux taslima. All right. Mela, il-Sinjura ħatamel no choice. Grazzi, Sinjura, grazzi tal-paċenzja li naqat maħna xorta, ta' Grazzi. Mela, Sinjura edha ġiġa fi skola tal-Knisja u sażom l-iskola li hija għanda. Għalek għanna posti ħor ta' no choice. U dan il-post mbagħad jiġi offrut li min-Ministru fuq il-lista ta' parteċipazzjoni. Għandna fuq il-linja il-mamma ta' Elise Sigona Muscat, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Xtajdila, xtatazlinna l-Elise, Sinjura? Sacred Heart, yes, Sacred Heart it will be. Nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you, bye. Mela għandna l-mamma ta' Elise li għażlet iskola ta' Sacred Heart. U ekku kol għanna għazla oħra l-esta il-number 38. Tajjeb issa di mixina l-number 39, edha fuq l-linja u kol, il-mamma ta' Ela Tonna, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. Xtazlilla l-Ela Sinjura? St. Monica Birkirkara. Mela Sinjura għazlet l-iskola ta' St. Monica Birkirkara għal tifla taħħa Ela. Nirringrazzjak, Sinjura. Thank you, ġurnata tajba, Sinjura. Bye-bye. Mela, Ela Tonna għanda u koll l-iskola ta' St. Monica Birkirkara. Issa għedin inċemplu l-mamma ta' Kira Kallus. Mela għanna zewċ postijiet li huma ta' no choice u aħna mbagħad ninċemplu l-Ministru fuq l-lista ta' parteċipazzjoni. Nixtieq ninformakom li dan il-proċess huwa għanna ħafna xogħol fis-sens li m'għandniex dħul fl-iskejjel tal-ewwel sena bniet biss, imma nhar il-ġimgħa għandna wkoll tal-subien fl-ewwel sena, il-ġimgħa l-oħra għamilna dawk li sewa, mela. Qed jinformawni li forsi tnoħolqu xi misunderstanding li fuq l-iskrin aħna mux jintellaw l-application number, għax inkella konna spazju għal-liħu kol. Imma tintellaw il-numru ta' intom li tlajtu bieħ, tajjeb il-numru tal-rank-order, il-numru tal-polza. Tajjeb mela għandkom il-numru tal-polza u li semmu l-kunjom tat-tifla, naħseb dik hija informazzjoni biżżejjed. Jiddispjaċina jekk forsi ħloqna xi disgwid u ma publikajniex ukoll il-numru tal-applikazzjoni tagħkom. Naħseb kien jimlinna aktar l-iskrin u forsi kien jagħti xi daqsxejn lili wkoll. U naħseb hekk żammejna daqsxejn bilanċ bejn iż-żewġ kolonni li għandi kolonna fuq naħa u kolonna fuq naħa l-oħra. Alla ħares kont sansuna x'niġbidhom it-tnejn u jaqa' kollox. Għanna l-mamma ta' Kira Kallus fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba, Sinjura. Mela, x'sa tażlilha lil Kira? Sacred Heart, mela. Nirringrazzjak, Sinjura, u nawguralek. Thank you. Mela, bye. Mela, Sinjura għażlet l-iskola ta' Sacred Heart għat-tifla tagħha Kira Kallus. U għek spiċċajna paġna oħra minn 25 għanna 6 lesti. Naddu għan number 41, sewa għal minn imissu fil-number 41, fil-fattija 43 għazda li sajkonna l-lum għalix kena zewġti twins. Il-mama ta' Tiffany Costa, tajjeb, il-mama ta' Tiffany Costa. Għet inċemplu la bħalissa. Infakkarkom u koll li il-trasmissjoni tasli l-kom ftit wara li l-konfidjar ta'kom. Għalek minn qiegħed jistenna, probabbli ħanċemplulu qabel ma jkun wasalna propju fl-isem tat-tifla tiegħu. Tajjeb, ġifri forsi nkunu 6 postijiet qabel, 7 postijiet qabel ma propju intom fid-djar ta'kom tkunu qegħdin taraw l-għażla li jmisskom. Per eżempju, jekk jiena imissni number 60,
probabbli mal-52 meta inti qiegħed fid-dar u tissir l-għażla tal-52 inkunu diġà qegħdin inċemplulkom. Dan huwa kkawżat minħabba d-delay li hemm minn teknoloġija ta' kif taħdem jgħaddi ftit tal-ħin u sakemm taslilkom. Tajjeb, għalhekk kunu preparati li mhux se nċemplulkom ħanċemplulkom ftit qabel, qed inċemplulkom qabel ma dak li intom qegħdin taraw fuq l-screens tagħkom, tajjeb. Nittamaw li dejjem naqbdukom, nfakkar li jekk xi ħadd ma nkunux nistgħu naqbduh, ikonna inkomplu għaliex inkella l-proċess jieqaf kollu, però jkun jista' iċemplinna fuq 79252965 u kif iċemplinna nieħdu l-għażla tiegħu. Sintendi ma jkunux jistgħu jitħassru għażliet li jkunu diġà saru, imma nieħdu l-għażla tiegħu minn dak li jkollna available. F'dan l-istadju prattikament ftit tagħmel differenza x'għandna postijiet s'issa għad fl-iskejjel kollha. Nittamaw li dana ma jiġrix, fl-aħħar sessjoni li kellna inċident wieħed minn dan it-tip, is-sinjura però ċemplitilna ftit wara u għażlet dak li xtaqet daqs li kieku għażlet meta kien imissa. Bħalissa din nippruvaw naqbdu lill-mama ta' Tiffany Costa. Tajjeb, nawgurawlkom aħna għal daw it-tfal li qegħdin fl-età ta' 5 snin li issa qegħdin jibdew jitfarfru sewwa u issa se jibdew jattendu dawn l-iskejjel il-ġodda. Fi żminijiet ukoll li huma daqsxejn differenti minn tas-soltu. Kif tafu bħalissa qegħdin isiru ħafna diskussjonijiet sabiex naraw kif se jinfetħu l-iskejjel u kif se tkompli l-edukazzjoni s-sena dieħla. Yes, grazzi. Mela, il-mama ta' Tiffany, l-għodwa tajba? L-għodwa tajba, Mrs. Costa? Hello? Ta' Karla Muscat, ta' number 42. All right, għajd li sinjura l-għodwa tajba? Mela, naħseb il-sinjura all right, għandi l-Mrs. Muscat fuq il-linja, nistan kellima? All right, mela tlifna l-linja ta' sinjura Muscat ukoll, nerġgħu nċemplula u naħseb għandna xi diffikultà mill-lider biex naqbdu lill-mama ta' Tiffany Costa. Però kellna lill-mama ta' Karla Muscat fuq il-linja, tlifna l-kollegament, però qed nerġgħu nċemplula u dalwaqt terġa' tkun magħna. Iċċekkjaw li l-mobile tiegħi qiegħed mixawl tajjeb, ta' ma jkunx. Mela, kontit ngħidilkom li bħalissa siru diversi diskussjonijiet sabiex naraw kif l-iskola u l-edukazzjoni se tkompli. Huma no choice iridu jagħmlu. Sejn Dorothy, ħadd żball, sorry. Ħadna żball. Ħadd żball sinjuri hawn mnalla tiċċekkjawni, ħadd mu nfallibli li fil-Papa mhux dejjem talaqqas ma jkun titkellem ex katedra. Faċli niżbaljaw kultant. Dana, mela kontit ngħidilkom li bħalissa qed isiru ħafna diskussjonijiet sabiex naraw kif inkomplu bl-edukazzjoni ta' tfal. Naħseb li Yes, għandna fuq il-linja issa lill-mama ta' Tiffany, l-għodwa tajba, sinjura, l-għodwa tajba. X'sa tażlilha lil Tiffany, sinjura? Saint Monica Birkirkara, grazzi sinjura, grazzi l-għodwa tajba. L-għodwa tajba, sinjura, grazzi. Mela, sinjura għazlet Saint Monica Birkirkara, tifla tagħha Tiffany, u issa din nagħmlu nċemplu lill-mama ta' Karla Muscat li ftit ilu wkoll kienet magħna fuq it-telefon, però sfortunatament l-għodwa tajba t-tieni darba, sinjura. Hello, sorry ta' tlifna l-kollegament. Ok, grazzi. X'tażlilha lil Karla, sinjura? Sacred Heart. Nirringrazzjak, sinjura. Grazzi, bye-bye. Sacred Heart School, mela sinjura għażlet għat-tifla tagħha Karla Muscat l-iskola ta' Sacred Heart. Issa din inċemplu lill-mama ta' Valentina May Doneo u edha fuq il-linja wkoll. Bonġu sinjura, l-għodwa tajba. Bonġu, issa tażlilha lil Valentina, sinjura. Saint Albert u sinjora, grazzi sinjura,
Grazzi. Mela, is-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Albert għal Valentina May Doneo. Issa din inċemplu l-mama ta' Eli Briffa, number 44. Mela, tjajdu li fuq skola ta' St. Monica Birkirkara dal-waqt timtela l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, sta tażlilla l-Eli, Sinjura? St. Monica Birkirkara. Grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi u auguri. Bye-bye. Mela, Sinjura għazlet l-iskola ta' St. Monica Birkirkara u jinformawni li St. Monica Birkirkara baqanna post wieħed biss. Waslet biex timtela wkoll it-tieni skola tagħna li għandna disponibbli għalikom dolodu. Mela, l-għodwa tajba l-Mrs. Mamo, l-għodwa tajba. Bonġi, Sinjura, seta zlilla l-Nina. St. John, Antid Gudja. Tajjeb, Sinjura, grazzi ħafna. Grazzi, bye-bye. Mela St. John, Antid Gudja, għal Nina Mamo. Dik kienet l-għazla ta' number 45, issa ngħaddu għal number 46 u għanna l-Amy Previ, l-mamma tinċemplu l-mamma ta' Amy Previ, dal-waqt tkun magħna wkoll fuq il-linja. L-għodwa tajba, Sinjura? Hello? Xtazlila l-Amy? Good day, Sinjura, good day. Xtazlila l-Amy, Sinjura? Sacred Heart College. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi. Thank you. Mela Sinjura għażlet l-iskola ta' Sacred Heart għat-tifla tagħha u issa din inċemplu l-mama ta' number 49 għal Jade Xkembri dal-waqt tkun magħna fuq. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura, bonġu. X'tażel għal Jade, Sinjura? Sacred Heart College. Grazzi, Sinjura. Grazzi, Grazzi, mela Sinjura għażlet l-iskola ta' Sacred Heart u għamlejna paġna oħra u hekk mixin il-proċess miexi ġmielu. Pass għanna fuq il-linja u koll il-mama ta' Nina Borġ Barbara, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, Sinjura. Xtazlila l-Nina, Sinjura? Sacred Heart College. Nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi. Bye. Mela Sinjura għażlet l-iskola ta' Sacred Heart għal Nina Borġ Barbara. Issa għanna wkoll l-Aleksandra Bazalejev, number 51, fil-rank order hija number 49. Nfakkar li kellna żewġ twins, għalhekk għandna din id-diskrepanza żgħira. Nistieden issa tinċemplu lill-mama ta' Aleksandra. Konna qegħdin ngħidu wkoll mela li l-edukazzjoni għas-sena d-dieħla skolastika niddiskutu kif sa tkompli. Naħseb li nerġgħu lura għal kif konna huwa diffiċli u nibqgħu kif qegħdin laqqas huwa realistiku. U naħseb għalhekk issa jridu jittieħdu deċiżjonijiet u proċeduri u niddiskutu kif l-edukazzjoni tat-tfal tista' tkompli. Qegħdin ngħixu fi żminijiet li ħadd qatt ma pasarhom. Hello, għanna fuq l-linja l-mamma ta' Aleksandra? Le. Mela, u għedin fi żminijiet daqsxejn partikolari li ħadd ma kien jistennihom fejn irridu verament noqogħdu attenti biex nieħdu ħsieb tagħna nfusna u tal-oħrajn u sabiex ħadd minna ma jimrad b'dan il-COVID-19 tajjeb. Huwa importanti ħafna li nobdu nagħtu każ ta' dawk li qed jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa propju għal-ġid tagħna u ta' dawk kollha li aħna niġu f'kuntatt magħhom. Speċjalment dawk l-aktar li niltaqgħu magħhom, ħafna drabi huma l-aktar nies eżiż tagħna u l-aktar nies ħbieb tagħna tajjeb. U niftakru li l-iskejjel huwa post fejn jiltaqgħu ħafna nies kemm biex jaslu l-iskola bit-transport, anke meta jidħlu fl-iskola fil-klassijiet u fil-grounds, għandek it-tfal, għandek l-allima, għandek l-istaff kollu tal-iskola. Huwa importanti li dawn il-postijiet jibqgħu indaf u nkunu nistgħu immexxu b'mod li ħadd ma jimrad tajjeb, ħadd ma jimrad. Għalhekk bħalissa dejjem fi żmien ta' diskussjonijiet
nisimgħu il-xulxin u nitalmu minn xulxin u minn dak li qed jagħmel ħaddieħor kemm fit-tajjeb u anka fil-ħażin mill-iżbalji ta' ħaddieħor u anka nitalmu minn dak li qed jagħmel tajjeb ħaddieħor u nażlu dak li huwa l-aħjar għalina sabiex il-ħajja tkompli imma b'mod differenti adatt għal dawn is-sitwazzjonijiet li qegħdin nagħmlu fihom. Dan huwa tibdil li għaddejjem minnu mhux biss fil-kamp tal-edukazzjoni imma fil-kampijiet kollha fl-isferi kollha tal-ħajja soċjali tagħna lkoll. Diġà ħajjitna nbidlet u tkompli tinbidel. U kif nafu aħna aktar ma nadattaw malajja ċirkustanzi aktar nkunu nistgħu ngħixu ħajja tajba. Importanti li nieħdu ħsieb tagħna nfusna u tal-oħrajn biex il-koll nieħdu ħsieb saħħitna tagħna l-koll. Nistennew li naqbdu lil mama ta' Aleksandra milli dar għandna xi diffikultà biex naqbduha. All right. Qed nistennew li naqbdu lil mama ta' Aleksandra u għalhekk nistennew ftit ieħor. Infakkarkom mela li aħna kif kont ngħid l-ewwel kellna diġà żewġ sessjonijiet bħal dik tagħna tal-lum tal-ġimgħa l-oħra fejn kellna l-għażla tal-Form 1 tal-bniet ukoll u anke l-għażla tal-Form 1 subien u dawn bħalissa qegħdin ikomplu l-proċess tal-għażla tagħhom ta' reġistrazzjoni fl-iskejl tal-Knisja billi qegħdin iwieġbu għall-email li batnilhom u anke qegħdin min jixtieq anke iva. Yes, hello, good morning. Good morning. All right, kif tqabduni miegħu. Hello, good morning. All right. Tal-Aleksandra qbattuha? All right. Mela qegħdin Yes. Good morning. Yes, good morning. Good morning. Tell me, what is the problem? What is the name? Can you give me what is the name of your child? Good morning. Yes. Alexandra Basilev, it's her turn now, exactly now. It's not 4. Yes, so what is your choice? Sacred Heart. Okay, Sacred Heart it will be. I don't think it's a problem to have Sacred Heart. Yeah. No, Cynthia, he's telling me Sacred Heart he wants. So, can you hold on? Hold on. AFT Townek, yes. Yes. All right. Kenna ftit tat-tibdil, sinjuri, għawet nikkoordinaw. Yes, we will explain for our audience. Yes. Yes, sejja kellimni hawnhekk.
things that happen. All right. Thank you. Thank you very much. Thank you. Sewa, Sinjuri, mela, nixtieq minn dal-inċident forsi tajjeb nispjegaw ftit x'ġara, mhux biex dana ta' biex nitalmu minnu. Meta jċemplulkom l-ewwel darba u intom tagħmlu l-għażla tagħkom, tittieħed nota waħna kif informajnikom aħna sabiex il-proċess jimxi qed inkomplu nċemplu lil min imissu. Kif għadtilkom kemm il-darba għandna daqsxejn ta' delay sakemm it-trasmissjoni tażlilkom fid-djar tagħkom u mbagħad tagħmlu l-għażla tagħkom tajjeb. Aħna fl-istudju qed inkunu qabel u anzi fl-uffiċċju minn fejn qegħdin iċemplulkom jerġgħu jkunu qabel ma dak li nkun qiegħed nagħmel jiena fl-uffiċċju qudiemkom fl-istudju. Għalhekk hija dik li torbot hija l-għażla li intom tkunu għamiltu fuq it-telefon qabel ma tasal propju fl-istudju prattikament intom qegħdin tikkonfermaw l-għażla li tkunu informajtuna biha fl-uffiċċju fejn ċemplulkom fil-bidu tajjeb, għaliex fl-uffiċċju qed inkomplu bil-proċess fejn huma jkomplu iċemplu lil min imissu. Inkella ikonna noqogħdu nifqu kull darba tajjeb. Għalhekk nikkjarifika li t-telefonata li intom tagħmlu fl-uffiċċju hija telefonata li torbot. Hawnhekk fuq l-istudju meta tkellmu lili qed tikkonfermaw dik l-għażla li intom tkunu ġa għamiltu. Dejjem tlabnikom biex tkunu preparati u ċerti kif intom fil-maġġoranza tagħkom ċerti fil-għażliet tagħkom tajjeb. Nifhem ukoll li kultant dak li jkun daqsxejn deċiż u forsi jkun ma jafx eżatt se jagħżel. Naħseb ma nafx hekk għandniex. Yes, I will repeat in English for the benefit of those who do not understand Maltese. As I have been saying, the technology that we are using, the internet, it causes a delay by the time that the transmission arrives into your homes. And there's also another gap, so that we keep the process going, that we are calling you from the office that we have in the studio, and the people in the office are calling you before they are communicating with me here in the studio. The choice that you tell to the people in the office that have called you, it is the choice that will be taken into account. This is important, otherwise we will have to stop and slow down the process. When you communicate with me here in the studio, what you will be doing is confirming the choice that you had already made. We all ask you to be prepared for the call and to have your choices clearly in your head. As most of you do have, most of you are very well prepared and you know what are your choices. I understand that sometimes people are a bit undecided, but unfortunately the process continues and we keep on calling. Otherwise, if we do not keep on calling, this process will drag on for hours and we will sleep over here and you will find me snoring. So to avoid all this, we will continue with the process, and I remind you that the choice that you make when they call you from the office is the choice that binds. Here on this studio, you will be confirming it and we will be sharing it with all the others. I hope that clarifies. Mr. Brazalev, is he online or perhaps he's listening to us? I don't know if we can continue with the process. We can continue with the process. Thank you very much. We're calling now the mother of Emma Schwierep, number 50. Yes. Mrs. Schwierep, l-għodwa tajba, Mrs. Schwierep, l-għodwa tajba. Mela, x'ta tażlilha lill-Emma, Sinjura? Grazzi tal-paċenzja ta' Sacred Heart College. Thank you, Sinjura. Bye. So, dik kienet l-għażla ta' Mrs. Schwierep, il-mama ta' Emma li għażlet il-Sacred Heart College u issa din inċemplu lill-mama ta' Sofija Paċ Mizzi. Hello. Nittamaw li edha fuq il-linja tkun magħna dal-waqt fuq il-linja. Wasalna fin-number. Yes, il-mama ta' Sofija, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura. X'tażlilha lis-Sofija, Sinjura?
St. Joseph Slima, grazzi Sinjura, grazzi, mela grazzi, babaj. Mela Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Joseph Slima, il-mama ta' Sofija Paċ Mizzi. Tajjeb, dik kienet l-għażla tagħha, issa tinċemplu lil-number 52 li għandna l-Emily May Fenek, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, x'ta tażlilha lill-Emily? St. Monica Birkirkara, mela nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you. Mela b'dika l-għażla ta' St. Monica Birkirkara kif kattit ftit ilu kien baqanna biss post wieħed u hekk issa ninfurmakom li St. Monica Birkirkara imtliet ukoll. Ekku reġija pronti lesti u tawna l-lista ta' tfal li għażlu St. Monica Birkirkara. Għandna l-ewwel il-Meli Cassidy, u bat għandna l-Adele Camilleri, l-Kay Buttigieg, l-Jade Farrell, l-Scarlett Pretty, Elena Falzon, Liana Falzon, Amy Borch Manjon, Emma Borch Manjon, għanna l-Martina De Bono, l-Hailey Bartolo, l-Ella Tonna, l-Tiffany Costa, l-Eli Briffa u l-Emily May Fenek. Dawk huma it-tfal li għażlu St. Monica Birkirkara. Issa ngħaddu għal mamata Lili Farrugia nittama li qiegħda fuq il-linja. Mela, il-papa l-għodwa tajba, Mr. Farrugia, grazzi tal-li naqat magħna. Grazzi. X'tażlilha lil Lili? Sacred Heart. Thank you, sir. Thank you. Grazie, good day. Bye-bye. Mela, il-papa ta' Lili Farrugia għażel l-iskola ta' Sacred Heart tat-tifla tiegħu. Tajjeb, u issa qegħdin inċemplu lill-mama ta' Zoe Kassar, sabiex tatina wkoll l-għażla tagħha. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura. Għajdli, Sinjura. All right, ħatħallija fejni, ħatħamlinna no choice, Sinjura. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi, bye. Mela, s-Sinjura mażlet l-ebda skola, ħatħallija fejni, u aħna se niproċedu u ngħaddu għal paġna oħra. Issa għandna qudiemna tinċemplu l-mama ta' Nakadia Gambin, number 55. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, bonġu. L-Nakadia sa tażlilha? St. Albert the Great. Tajjeb, grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye. Mela s-Sinjura għażlet St. Albert the Great, il-Belt Valletta għal tifla tagħha Nakadia Gambin. Issa din inċemplu lill-mama ta' De Bono, ta' Martina De Bono. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura. Grazzi. X'tażlilha lil-Martina, Sinjura? Sacred Heart College. Nirringrazzjak, Sinjura, u auguralek. Thank you. Bye. Ġurnata tajba, bye. Mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' Sacred Heart, tat-tifla tagħha Martina De Bono. Issa qegħdin inċemplu lil Jakira, il-mama ta' Jakira Mifsud Ketkuti, number 57, u fil-fattu għal-għażla 59 għaliex kellna żewġ twins. Mela issa qegħdin inċemplu lil-mama ta' Jakira. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? L-għodwa tajba. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura, grazzi. Bye. Sacred Heart. Is-Sinjura għażlet l-iskola ta' Sacred Heart tat-tifla tagħha Jakira. Issa din inċemplu lill-mama ta' Lajona Mikallef, nittamaw li naqbdu magħha malajl, ħalli inkomplu għaddejjin bil-proċess u Mela, wasalna wkoll f'paġna 9 mill-25 paġna li għandi jiena, għadna ma wasalniex fin-nofs imma naqra mixin ukoll, ma nafx hekk x'inhu l-ħin bħalissa. L-għodwa tajba, Sinjura? Hello, l-għodwa tajba. X'tażlilha lil-Lejona, Sinjura? St. Dorothy Ħażebbuċ. Tajjeb, Sinjura. Grazzi, agur, bye. Mela l-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Dorothy Ħażebbuċ, għat-tifla tagħha
Leona Mikallef. U issa din inċemplu l-mama ta' Daniel Barbara Genovese, naħseb Genovese, Daniele Genovese. Daniel Barbara Genovese. Lodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura, x'tażlilha lil Daniel? St. Joseph Paula. Grazzi, Sinjura. Grazzi, good day. Bye. Tajjeb. L-għodwa ta' esset inċemplu wkoll il-mamma ta' Eve Abela, tal-mamma ta' Eve Abela, dal-waqt tkun magħna wkoll. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, x'tażlilha lil-Eve? St. Joseph Paula. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye. Mela, dikka kienet l-għażla tal-rank order 60, number 62 minn dawk li għamlu l-għażliet tagħhom illum, il-mamma ta' Eve Abela li għażlet l-iskola ta' St. Joseph Paula, t-tifla tagħha Eve Abela. Issa din inkonċemplu lill-mamma ta' Elise Merċiqa. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura. X'tażlilha lil-Elise, Sinjura? Sacred Heart College San Gillian. All right, Sinjura. Grazzi lilek ukoll, grazzi wkoll. Mela, Sinjura Elise Merċiqa għażlet l-iskola ta' Sacred Heart u hekk lestejna paġna oħra, wasalna f'paġna 10 u yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Hello, good morning. Mela, x'tażlilha lil Francesca, Sinjura? Our Lady Immaculate il-Ħamrun. All right, Sinjura. Grazzi u auguri. Grazzi. Bye-bye. Mela, il-Sinjura għażlet l-iskola Our Lady Immaculate il-Ħamrun għat-tifla tagħha Francesca Rizzo Jones. Mela, issa din inċemplu lill-mama ta' Xikluna Fej, dal-waqt tkun magħna wkoll fuq il-linja. U ek meċin, aħna kważi għaddejna sija, hawnhekk wasalna fis-60. Bekku għandna lill-mama ta' Fej, l-għodwa tajba, Sinjura. All right, lilek ukoll. Mela, St. Joseph Paula, mela Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Joseph. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Joseph Paula għat-tifla tagħha Fej Xikluna. Nirringrazzja għalli naqdet maħna kif għamlu dawk kollha ta' qabila, il-proċess miexi ġmielu, veru għadin ftit iktar minn minuta l-persuna, ma insomma maħniex ħafna l-ura, għadin ritmu tajjeb ħafna. Wasalna fis-64, l-għodwa tajba, Mrs. Mifsud. Bonġu, Sinjura, x'tażlilha lil-lema? Sacred Heart, grazzi, Sinjura, grazzi u auguri, grazzi, ċabaj. Mela l-mamma ta' Emma għażlet l-iskola ta' Sacred Heart u issa din inċemplu lill-mamma ta' Chiara Rose Portelli, ta' mawli tkun magħna m'għaddumx u hekk inkomplu b'dan il-prajfs hekk weda. Il-papa għandna bonġu Mr. Portelli, l-għodwa tajba, bonġu. X'tażlilha lil Chiara, ser? Sacred Heart St. Julian's. Grazzi, sir. Auguri. Thank you. Bye. Mela, dik kienet l-għażla tal-papa ta' Chiara Rose Portelli li għażel l-iskola ta' Sacred Heart. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Gaja Zigiddu, tajjeb, il-mamma ta' Gaja Zigiddu, sabiex jew wkoll tatina l-għażla tagħha. Yes, good morning, buongiorno. Good morning. What do you choose for Gaia? St. John Antid Gudia. Thank you very much. Thank you. Bye, auguri. Mela dik kienet l-għażla tal-ġenituri ta' Gaia Zikiddu li għażlu St. John Antid Gudia. U issa din inċemplu l-ġenituri ta' Lea Xwireb, il-number 67, tajjeb. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, l-għodwa tajba. Bonġu.
X'tażlilha lil-Lea, Sinjura? Sacred Heart. Tajjeb, grazzi, Sinjura, nawguralkom. Thank you, Sinjura Graham, bye-bye. Il-Sinjura għażlet l-iskola ta' Sacred Heart għat-tifla tagħha Lea Xwiereb. Lodwa tajba, Sinjura, Mrs. Frendo? Bonġu, bonġu. X'tażlilha lill-Alexandra? Sacred Heart. Alexandria u Alexandria? Wix. Tajjeb, mela għall-iskola ta' Sacred Heart. Thank you, Signora, auguri. Grazie, proset. Bye-bye. Ek, l-estejna paġna oħra u naddu għal paġna 11 u number 69 mir-rank order 71 bħala għazliet. Et inċemplu l-mamata Esther De Bono li dal-waqt tajdinna u kol l-għazla għat-tifla taħħa. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni ta'kom li qed tistennew it-telefonati tagħna. Ekku l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu. X'tażlilha lill-Lester, Sinjura? Sacred Heart. Thank you, Sinjura. Grazzi u auguri. Grazzi, mela Sacred Heart. Grazzi. Mela l-iskola ta' Sacred Heart għal Esther De Bono. Tajjeb, nixtieq infakkarkom ukoll li aħna dan il-proċess ma jsirx mhux qed nagħmlu biss l-għażla tal-bniet għal dħul fl-ewwel sena primarja, imma aħna għandna 4 livelli fejn daħlu it-tfal fl-iskejjel tal-Knisja. Għandna dak tal-ewwel sena sekondarja, subien u bniet, għandna dak tal-ewwel sena primarja bniet u subien, u bat għandna l-livell tal-tieni sena kindergarten fejn għandna ftit postijiet għas-subien, però mbagħad bil-maqlub għandna ħafna postijiet għall-bniet. Mhux naħseb huwa fatt li postijiet għall-bniet għandna iktar fil-tieni sena kindergarten milli fil-fatt għandna fl-ewwel sena primarja. Mentri bil-maqlub għas-subien m'għandniex ħafna għal-subien fit-tieni sena kindergarten, imma għandna ħafna tfal li ħafna iktar postijiet fl-ewwel sena primarja għas-subien li japplikaw. Tajjeb. Umbagħad għandna wkoll il-livell taż-żgħar ta' dawk li huma ta' 3 snin ta' l-ewwel sena kindergarten. Hawnhekk naħseb forsi ssiru konxi intom il-postijiet mhumiex ħafna. Mela għandna l-mamata Aurora, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, bonġu. X'tażlilha lill-Aurora? St. Joseph Paula. Nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi, l-ġurnata tajba, l-għodwa tajba. Mela, il-mamata Aurora Cohen għażlet l-iskola ta' St. Joseph Paula u naħseb li l-iskola ta' St. Joseph Paula waslet biex timtela. Issa din inċemplu lill-mamata Dzeja Tonna u dana. Mela kontit ngħidilkom li għandna 4 livelli fejn aħna ndaħlu it-tfal, il-Form 1, il-Year 1, il-Kinder 2 u l-Kinder 1. U kull darba għandna subien u bniet. U dan ifisser li irridu neħdu ħsieb, il-lunet neħdu ħsieb tal-Year 1 tal-bniet, nhar il-ġimgħa nagħmlu tas-subien, u bagħad imisna tal-bniet u nibqgħu sejrin hekk. Għandna lill-mamata Dzeja Tonna. Hello, good morning. Hello. Good morning. X'tażlilha lil Dzeja, Sinjura? St. Joseph Paula. Grazzi, Sinjura. Bye. Ekku St. Joseph Paula naraw li issa qiegħda bin-numru 0 ma' ġemba. Nitlob lir-reġija biex tagħtina l-lista ta' dawk li għażlu dina l-iskola. Għandi bżonn ftit tal-ilma jiena għax ukoll sa nixrab. U għandna l-ewwel il-Marie Tabone Nael, għandna mbagħad il-Lea Kutajjar, il-Daniel Barbara Genovese, Eve Abela, lil-Fej Xikluna, lil-Aurora Cohen u l-Dzeja Tonna. Dawk huma it-tfal li għażlu St. Joseph Paula. Nirringrazzjakom ta' dik il-pawsa ċkejkna xek tajtuni ċans nieħu naqal xejn tal-ilma. Issa qegħdin inċemplu lill-mamata Estelle Marie Borch ħalli inkomplu bil-proċess. All right.
Mela, kontit ngħidilkom li aħna għandna dħul f'dawn l-4 livelli u kull darba għandna subien u bniet. Ifisser li aħna għandna 8 proċessi għaddejjin kontemporanjament u dawn jinvolvu ħafna xogħol. Kull darba rridu nippreparaw għax-xandira u l-laqgħa li ħajkonna magħkom fejn intom tagħmlu l-għażla tagħkom. Wara li intom tagħmlu l-għażla nikdbulkom u intom tatuna t-tweġibiet tagħkom. Waqt li qegħdin nirċievu t-tweġibiet tagħkom, aħna wkoll qed nippreparaw għall-għażla li jmiss tajjeb u anke għall-għażliet l-oħra li qed iridu jsiru. Bħalissa qegħdin nippreparaw għall-għażla ta' nhar il-ġimgħa fil-fatt diġà tellajna fuq il-website il-lista ta' kemm għandna postijiet vakanti fl-iskejjel li jaċċettaw it-tfal fl-ewwel sena primarja għas-subien. Nittamaw li wkoll għada jew pitada wkoll intellaw il-lista tal-iskejjel li se jilqgħu it-tfal tal-bniet fit-tieni sena kindergarten. Xtaqna li kieku nistgħu nħaffu iktar, imma għandna volum kbir ta' xogħol peress li kif qed nispjegalkom għandna daw il-proċessi kollha għaddejjin. U naħseb tindunaw li jitlob daqsxejn ta' attenzjoni kbira għaliex u ta' ħafna preċiżjoni. Aħna noqogħdu attenti ħafna sabiex la naqbżu l-ħadd u laqqas nitfixklu f'xi ħadd tajjeb għaliex nifhmu li għalikom din hija ħafna u anke għalina hija ħaġa ħafna serja, ħaġa ħafna importanti u ħadd ma jieħu gost li jsiru l-iżbalji f'dawn iċ-ċirkustanzi. Għalhekk nagħmlu ħafna checking, isir ħafna xogħol u allura jieħu kollox il-ħin. Barra minn hekk din is-sena wkoll qegħdin nadattaw is-sistemi li kellna għal din iċ-ċirkustanza ġdida fejn aħna flok qed niltaqgħu magħkom f'sala kbira ta' xi skola fejn intom u kellna kollox ikonna kollox programm. Ekku għandna l-mamma ta' Estel fuq il-linja l-għodwa t-tajba. Bonġu. X'ta tażdilha lill-Estel, Sinjura? Is-Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri. Tajjeb. Bye. Il-mamma ta' Estel għażlet l-iskola ta' Sacred Heart, issa qegħdin inċemplu lill-mamma ta' Emma De Bono. U wasalna fin-number 23 skont ir-rank order u bħala għażla number 75. Mela kont ngħidilkom ukoll li din is-sena qegħdin nadattaw għal dawn iċ-ċirkustanzi ġodda u fejn qabel kellna mela wasalna għal mamma ta' Emma De Bono qiegħda fuq il-linja. Bonġu, Sinjura, x'tażlilha lill-Emma? St. Dorothy Ħażebbuġ. Nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi. Mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Dorothy Ħażebbuġ u qed nifhem li St. Dorothy Ħażebbuġ baqa' post wieħed biss kif tistgħu taraw mill-grafika u dan ifisser li dalwaqt timtela wkoll dina l-iskola. Infakkar li meta timtela skola u xi ħadd minnkom ikun jixtieq jinkiteb oħra jista' joqgħod fuq il-waiting list. Good morning, hello. Good morning. What do you choose for Levona? Our Lady Immaculate Hamrun. Yes, thank you and welcome. Good day, good morning. Bye. Mela s-Sinjura Imran għażlet għall-tifla tagħha Levona, Our Lady Immaculate Hamrun. U issa ngħaddu għal mela, hello, l-għodwa tajba għal mamma ta' Krista. Sacred Heart, Sinjura? Sacred Heart. Thank you, Sinjura. Grazie, ġurnali l-ek tajba li l-ek ukoll, Sinjura. Mela dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Krista Anfuso li għażlet l-iskola ta' Sacred Heart. Ninformakom li jiena wkoll bi pjaċir kbir imlejt paġna oħra jfisser li mixjin il-qudiem. Għandna 11 il-paġna lesta minn 25. Risqin naqra lejn il-nofs il-proċess. U tgħidu li issa saru l-11. Mela, l-għodwa tajba l-mamma ta' Emma. Bonġu, Sinjura, bonġu. X'tażlilha l-Emma, Sinjura?
St. John Antit tal-Gudja. Grazzi, Sinjura, u awguri. Grazzi, l-għadwa tajba. Mela Sinjura għażlet l-iskola ta' John Antit Gudja. U issa għandna lill-mamma ta' Elena fuq il-lista, l-għadwa tajba, Sinjura. Bon. X'tażlilha lill-Elena, Sinjura? Sacred Heart College. Grazzi, Sinjura, Grazzi, ġurnata tajba. Sinjura għażlet l-iskola ta' Sacred Heart għat-tifla tagħha, Elena Krista Fenek, u hekk inkomplu bil-dan il-proċess. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Ilenia Aġus Kotman li dalwaqt tkun magħna wkoll. Dan il-proċess miexi, kont ngħidilkom li huma l-11, ifisser li l-nasija u nofs għaddejjin b'dawn it-telefonati u għamilna kważi 80 jiġu all right, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Ma nafx jekk tlifniex il-linja. Hello. Iva, tlifna l-linja, ma jimpurtax, nerġaw nċemplu l-mamma ta' Ilenia li kienet fuq il-linja maħna, pero sfortunatament waqat il-linja dal-waqt terġa tkun maħna. Kważi wasalna, mela għamilna kważi 80 li bejwet u ieħor jekk naħdmuhom bil-minuta kull wieħed jiġu sija 20 u aħnilna sija u nofs magħkom f'din it-trasmissjoni. Baqa għandna nikkalkulaw mela sija u nofs oħra. B'din ir-rata. Daqsxejn sessjoni twila ta' 3 sigħat. Nirringrazzjawkom speċjalment dawk li għadhom jistennew. Yes, Lord, what tajba, Sinjura? Good morning. What do you choose for, Ilenia? Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Thank you. Bye. Good day. Mela Sinjura għażlet l-iskola ta' Sacred Heart għat-tifla tagħha Ilenia Aġus Kotman. U s-sedin inċemplu l-mamma ta' Francesca Bezzina. Tajjeb, mamma ta' Francesca Bezzina. Wasalna passi ħor il-qoddim, għan-lestu għaw nisfelu kol. Immaġina li l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, Sinjura. Bonġu, x'tażlilha lil Francesca? St. John Antit il-Gudja, nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi tal-għanqat maħna, good day, bye. Ekku, Sinjura, naż l-oħra l-esta u kol. Nasib għanna fuq l-linja l-mamma ta' Amy Portelli. Għadna nċemplula. Dal-waqt tkun maħna u kol. Mela, kontit ngħidilkom l-ewwel li għandna 8 proċessi għaddejjin u aħna nimxu minn proċess tal ieħor u jkun għadbaqa' għandna x-xogħol tal-proċessi ta' qabel u fil-waqt li nkunu qed nagħmlu dak preżenti nkunu wkoll qegħdin nippreparaw għal dawk li għadhom ġejjin. Aħna daw il-Sinjura Portelli, hello, l-għodwa tajba. Bonġu. X'ta' tażlilha lil-Amy, Sinjura? Sacred Heart, nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi. Yes, mela, kontit ngħidilkom mela li għandna daw 8 proċessi għaddejjin kontemporanjament. U għandna dawn April u Mejju huma xarijiet xhur li huma ibsin għalina għaliex huma x-xhur li aħna nagħmlu l-polots u kif tajt intom issegwuna, din is-sena stajtu issegwuna minn fuq il-trasmissjoni minn fuq l-internet, xi ħaġa li ma introduċejnijiex din is-sena, minn ftit ta' snin li introduċejnija u fil-fatt konna nnotajna wkoll li għalkemm kienet tkun laqa miftuħa għal pubbliku dal-aħħar snin konna din nagħmluha ġewwa l-Istitut Kattoliku. L-attendenza għal dawn il-proċess tal-polza kienet naqset mhux ħażin. Għaliex kontu għadin is-segwuna dejjem minn fuq l-internet u grazzi għat-teknoloġija kien ikolkom first hand mill-ewwel kważi aħjar minn
taraw mill-ewwel viżibbli l-għażliet li kienu ntellaw, il-ballots tarawhom jinfetħu u taqrawhom miegħi prattikament waqt li tnaqrawhom jien tistgħu taqrawhom intom ukoll. Għalhekk din is-sena wkoll għamilna dawn l-affarijiet anke f'dawn iċ-ċirkustanzi li għadisa. Għandna, hello, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba. X'ta tażlilha lil-Ilenja, Sinjura? St. Dorothy Zebbuċ. Thank you, Sinjura. Thank you, l-għodwa tajba. Bye. Mela il-mamma ta' Ilenja tanti għażlet l-iskola ta' St. Dorothy Zebbuċ. Tajjeb, u għandna skola oħra li jimpliet. Kif tistgħu taraw u għandna wkoll it-tfal li għażlu dina l-iskola fejn ma tantx kellna postijiet, ma kenniex ħafna postijiet għaliex l-iskola ta' St. Dorothy Zebbuċ tiftaħ ukoll fit-tieni sena kindergarten u kif għattilkom ftit ilu li fit-tieni sena kindergarten għandna ħafna postijiet għat-tfal bniet. Tajjeb, u din is-sena kull ma tagħmel hija tagħmel iżżid ftit ta' tfal għaliex il-numru ta' studenti li jkollna fil-klassijiet tal-primarja huma ftit iktar minn dawk tas-sekondarja. Forsi min isegwi daqsxejn l-andament tal-iskejjel, niftakru li sa ftit snin ilu, sa sentejn tlieta ilu, f'kull klassi tal-kinder 2 kien ikollna 18, mhux iktar minn 18 il-tifel u tifla, meta kien ikun hemm tfal bid-diżabilità, u fil-klassijiet tal-primarja mhux iktar minn 26. Però fil-ftehim li sar sentejn ilu daw il-numru ta' tfal fil-klassijiet naqas. Fil-kinder 2 qegħdin naħdmu issa b'16 il-tifel jew tifla, u fil-ewwel sena primarja u matul il-primarja kollha u anke fis-sekondarja il-klassijiet ma jkollhomx iktar minn 24 tifel jew tifla. U għalhekk li jiġri meta l-klassi tal-kinder 2 jkollha 16 issa jibda jkollha 16 il-tifla, mbagħad ikun jonqos il-bżonn li jiżdiedu biss 8 titfal oħra biex minn 16 titla għal 24. Dawn huma l-postijiet li jagħtuna l-iskejjel li aħna nippubblikaw fir-regolamenti ta' dħul li ppubblikajna f'Novembru. Wara li nippubblikaw ir-regolamenti ta' dħul f'Novembru u noffru daw il-postijiet kif hemm indikat fil-regolamenti, ikonna l-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju. L-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju jinkludu tfal mid-djar tal-Knisja, tfal tal-impjegati li jaħdmu fl-iskejjel tal-Knisja, tfal ukoll ta' aħwa li għandhom ħuthom fi-skola tal-Knisja ġiġa, u wkoll ikonna xi talbiet ta' xi transfers u propju fl-ewwel sena primarja wkoll għandna li l-iskejjel ta' St. Angela, il-kindergardens ta' St. Angela, dawn m'għandhomx skola primarja u għalhekk it-tfal tagħhom ikomplu fi-skola tal-Knisja oħra. U għalhekk irridu nerfgħulhom post għalihom ukoll. Għalhekk dawn l-applikazzjonijiet isiru propju lejn l-aħħar ta' Novembru il-bidu ta' Diċembru u biex imbagħad aħna nieħdu nota tagħhom u qabel ma intom tagħmlu l-applikazzjoni tagħkom f'Jannar kull sena noħorġu ċirkulari fejn ngħidulkom kemm kellna minn dawn l-applikazzjonijiet. Hekk intom tkunu tafu li dawk il-postijiet li offrejna fil-bidu f'Novembru b'kemm naqsu tajjeb, nagħtu figura totali kemm naqsu globalment, però wkoll nippubblikaw rapport ieħor fejn nindikaw l-iskola li fiha jkunu ġew irreġistrati dawn l-applikazzjonijiet. Din ir-rapport nippubblikaw fuq il-website tal-Knisja fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja li wieħed jista' jaċċessa mill-website knisja.mt, ifittex skejjel tal-Knisja u mill-ewwel jasal fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fejn hemm l-informazzjoni dwar il-proċess ta' dħul. Mela għandna fuq il-linja wkoll il-mama ta' Gabriel Attard. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Hello? Hello, l-għodwa tajba, Sinjura? Għandek xi għażla l-Gabriel? All right. U musta tażel skola.
Tajjeb. Iva, sinjura, issa jiena musta niftakar dak li qed tgħidli għax għandi memorja limitata. Issa ħnibatulek email il-lejla ta' u ktibhom hemmhekk ta'. Iva, tliet, all right, ma jimpurtax, all right, sinjura. Inti ħatoqgħod fuq il-waiting list fil-każ li jinħoloq xi post vakanti. All right? All right, grazzi sinjura, grazzi ħafna. Mela, grazzi, babaj. Is-sinjura, il-mamma ta' Gabriel, iddeċidiet li ma tażel l-ebda skola, pero preparata li tinkiteb fuq il-waiting list. Issa għandna wkoll fuq il-linja l-mamma ta' Valentina Camilleri, l-għodwa tajba, sinjura. Hello? L-għodwa tajba. Grazzi. X'ta tażlilha lil Valentina, sinjura? Sacred Heart. Grazzi, sinjura. Thank you, bye-bye, bye-bye. Mela, il-mamma ta' Valentina Camilleri għanżlet l-iskola ta' Sacred Heart. Tajjeb, issa din inċemplu l-mamma ta' Emma Gauci li dal-waqt. Yes, informawni wkoll l-iskola ta' Sacred Heart kif tistgħu issegwu intom ukoll minn fuq il-lista waslet biex timtela wkoll. Il-mamma ta' Emma, l-għodwa tajba. Good morning, Signora. X'tażlilha lil-Emma? Sacred Heart. Thank you, Signora. Grazzi tal-paċenzja. Bye. Mela s-Signora ta' mamma ta' Emma Gauci għażlet l-iskola ta' Sacred Heart. Tajjeb, u kif tistgħu taraw minn fuq il-grafika l-iskola ta' Sacred Heart baqa' post wieħed biss. Tajjeb, u anka St. John Antit kif itnara fuq il-grafika wkoll baqa' żewġ postijiet biss. L-għodwa tajba, Mrs. Pulucino. Hello, bonġu. X'tażlilha lill-Estel, sinjura? Sacred Heart College. Mela inti l-aħħar waħda li għalaqt l-iskola ta' Sacred Heart. Auguri, grazzi, sinjura, grazzi. Bye. Mela, sinjura, il-mamma ta' Estel Maria Pulucino għażlet l-iskola ta' Sacred Heart. Issa għanna l-iskola ta' Sacred Heart li mtliet hemm il-reġija tatina l-lista ta' tfal li għażlu l-iskola ta' Sacred Heart. Għanna l-ewwel l-Elena Caruana, bat għanna l-Ela Maria Sherry, bat għanna l-Sedi Skyler Brin Xkembri, Katrina Mikallef, Sophie Caruana, Aurora Sara Benz, Marta Joy Giordamajna, Elsie Sigona Muscat, Kira Kallus, Carla Muscat, Amy Previ, Jade Xkembri, Nina Borch Barbara, Alexandra Bazilea, Emma Xwireb, Lili Farrugia, Martina De Bono, Jakira De Bono Ketkuti, Elsie Mercia, Emma Mifsud, Rose Chiara Portelli, Lea Xwireb, Alexandria Frendo, Esther De Bono, Estelle Marie Borch, Krista Anfuso, Krista Elena Fenek, Ilenia Agius Kotman, Amy Portelli, Valentina Camilleri, Emma Gauci, Estel Maria Pulucino. Dawk huma it-tfal li għażlu ta' Sacred Heart u hekk imtlietin skola oħra. Issa nittama li għandna fuq il-linja lil mamma ta' Clarissa Camilleri White. L-għodwa tajba, sinjura. Hello. X'tażlilha lil Clarissa? Good morning, sinjura. X'tażlilha lil Clarissa? St. John Antid College Gudja. Grazzi, sinjura. Grazzi. Bye. Mela sinjura għażlet l-iskola ta' St. John Antid ġewwa l-Gudja għat-tifla tagħha Clarissa Camilleri White. Issa qegħdin inċemplu lill-mamma ta' Amy Gauci sabiex hija wkoll ittina l-għażla tagħha. Ninfurmakom ukoll li kif qed taraw fuq il-grafika St. John Antid Gudja College waslet biex timtara wkoll baqa' għandna post wieħed biss. Tajjeb.
hekk ukoll dalwaqt ikonna skola oħra mimlija. Sa dan it-tant qegħdin inċemplu lil mama ta' Amy Gawci sabiex nieħdu l-għażla tagħha. Tajjeb. Mela nerġa' nfakkarkom li hekk kif illum nikkonkludu dan il-proċess aħna nerġgħu niċċekkjaw kollox. Ekku għandna fuq il-linja l-mamma ta' Amy Gawci, l-għodwa tajba, sinjura? Bonġu, sinjura. X'tażlilha lil-Amy? St. Dorothy Sliema, grazzi sinjura, grazzi, l-għodwa tajba, auguri, grazzi. Napprezzaw ħafna l-kollaborazzjoni ta'kom, sinjura għażlet l-iskola ta' St. Dorothy Sliema, u stadin inċemplu l-mamma ta' Raquel Tabone. Kontit ngħidilkom li jekk kif nispiċċaw għandna l-mamma ta' Raquel, Mrs. Tabone, l-għodwa tajba. Hello, l-għodwa tajba, sinjura. X'tażlilha lil Raquel? St. John Antid, grazzi, sinjura, grazzi. Auguri, bye. Ekku, sinjura, għażlet l-iskola ta' St. John Antid u kif konna qed ngħidu kien baqa' għandna post wieħed u mela dina l-iskola wkoll imtliet ukoll. Raquel Tabone kienet l-aħħar waħda li nkitbet propju f'dina l-iskola. Fuq il-grafika taraw il-tfal li għażlu li jmorru f'dina l-iskola, għandna lil-N Kawki Alaja, lil-Nina Mamo, lil-Gaja Zegiddo, lil-Emma Farrugia Gatt, il-Francesca Bezzina, lil-Clarissa Camilleri White u lil-Raquel Tabone. Dawn għamlu l-għażla tagħhom li jinkitbu fl-iskola tas Sacred Heart. Nittama li fuq il-linja għanna u koll il-mama ta' Kaylee Patch. Kontit ngħidilkom li yes, l-għodwa tajba, sinjura? Hello, x'tażlilha lil Kaylee, sinjura? St. Francis Cospicua, grazzi sinjura, u nawguralek. Thank you, grazzi, bye. Mela l-iskola, il-sinjura għażlet l-iskola St. Francis Cospicua għat-tifla tagħha Kaylee Patch. U hekk imlejna paġna oħra, din hija l-paġna 13 minn 25 ifisser li issa qbiżna n-nofs. Nagħmlu l-kuraġġ. Kont qed ngħidilkom li wara li nispiċċaw din it-trasmissjoni u nirreġistraw l-għażliet tagħkom, aħna nerġgħu niċċekkjawhom, barra li nibagħtuhomkom ukoll aħna ntellaw fuq il-website ukoll il-lista tal-ismijiet tat-tfal tagħkom bl-għażliet li intom għamiltu hekk kulħadd ikun jista' jiċċekkja li kollox huwa sewwa tajjeb u jkun iktar trasparenti dan ix-xogħol li qegħdin nagħmlu jkollkom rekord bil-miktub li wieħed anke illum bil-faċilitajiet teknoloġiċi li għandna jista' jniżżilhom anke minn fuq il-kompjuter u jżommhom u anke jipprintjhom u jżommhom jekk irid anke rekordju. Tajjeb, u anke ir-recording ta' din it-trasmissjoni kollu kemm huwa jitpoġġa fuq il-website u wieħed ikun jista' jerġa' jarah. Jiena rajt daqsxejn l-attendenza jew kemm in-nies rawhom dawn il-recordings u b'sorpriża naħseb għandna l-mama ta' Ruth Ketkuti fuq il-linja l-għodwa tajba, sinjura. Hello. Our Lady Immaculate. Thank you, sinjura. Thank you, l-għodwa tajba. Sinjura għażlet l-iskola Our Lady Immaculate il-Ħamrun għat-tifla tagħha Ruth Ketkuti. Tajjeb. Mela, kont qed ngħidilkom li daw ir-recordings jitpoġġew ukoll fuq il-website u għandna recordings kemm tal-polots u anke ta' dina l-għażliet li qegħdin tagħmlu. U f'ħafna minnhom għandna iktar minn 1000 views ta' kull waħda minn daw is-sessjonijiet. Nirringrazzjawkom li intom qegħdin issegwu b'attenzjoni dak li aħna qegħdin nagħmlu u li qed fihom intom qegħdin tajnuna u tgħinuna f'dan il-proċess. Il-proċess li nieħduh ħafna bis-serjetà għaliex nixtiequ li jkollna l-fiduċja tagħkom u r-rispett tagħkom ukoll. U nirringrazzjawkom ħafna tal-kollaborazzjoni tagħkom. Bħalissa qegħdin inċemplu lil mamma ta' Elena Marija Borċ Merċieqa sabiex hija wkoll tkun tista' tagħtina l-għażla tagħhom. Mela kont qed ngħidilkom li jitpoġġew fuq il-website
daw il-recordings u anka dawn il-riżultati bl-għażliet tagħkom. Dawna jibqgħu hemm kważi ħanajt kelma goffa jew eseġerata, ħanajt hekk kważi għall-eternità. Għaliex illum li jitpoġġa fuq l-internet kważi ma jintilef qatt. Però anka il-mod ta' kif taħdem il-website tal-Kurja dawn jinżammu ġo arkivju u wieħed dejjem jista' jara anke ta' snin passati. Jekk intom jinteressakom tistgħu tidħlu fl-istess paġna u ssibu il-proċessi li għaddejna minnhom f'dawn l-aħħar snin fejn għandkom ir-records kollha, il-listi li aħna pubblikajna, il-recordings tal-polots li tellajna, issibu ta' snin li għaddew kollha tajjeb. Naħseb il-qoddim jekk xi ħadd ikun irid jagħmel xi studju jew joqgħod jinteressa ruħu f'dawn l-affarijiet ikun jista' għandu arkivju wieħed xi jsegwi sewwa. Għandna li fuq il-linja lil mamata Elena Marija Borċ Merċija, l-għodwa tajba. Bonġu Sinjur St. Joseph Slima, nirringrazzjawk Sinjura u nawgurawlek, grazzi. Bye. Is-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Joseph Slima t-tifla tagħha Elena Marija Borċ Merċija. U hekk għandna għażla oħra. Yes, Mr. Kassar, l-għodwa tajba, grazzi tal-li naqgħod magħna. Hello. X'tażlilha lil Ġulja ser? St. Joseph Slima, nirringrazzjak ser. Thank you, auguri. Mela, il-Sinjur Mr. Kassar għażel għat-tifla tiegħu Ġulja fej l-iskola ta' St. Joseph Slima. Issa tinċemplu lil mamma ta' Emma Borġ li dal-waqt tkun magħna fuq il-linja biex tagħdilna l-għażla tagħha. L-għodwa tajba, Mrs. Borġ, hello. St. Dorothy Slima, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi, auguri. Mela Sinjura, bye. Mela l-Sinjura għażlet St. Dorothy Slima għat-tifla tagħha Emma Borċ. Issa din inċemplu lil mamma ta' Emily Maria Victoria Edmondson, naħseb jomma daċer, ekku. Issa għaxek inneħħinu ċali nara iktar mill-bot. Yes, għanna l-mamma ta' Emily, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, x'tażlilha lill-Emily, Sinjura? St. Joseph ta' Slima, nirringrazzjak, Sinjura. Thank you, grazie, bye. St. Joseph ta' Slima. Mela l-mamma ta' Emily għażlet l-iskola ta' St. Joseph ta' Slima. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Nija Briffa Kadu, tamaw li dal-waqt tkun magħna wkoll u dana. Mela, konna din ngħidu li nippubblikaw dawn ir-riżultati l-għażliet tagħkom kemm bħala report li intom tistgħu bil-miktub ta' ikolkom l-għażliet tagħkom u anke bħala recording. Il-għodwa tajba, good morning. Bonġu, Sinjura, x'tażlilha lin-Nija? St. Joseph Slima, nirringrazzjak, Sinjura. Thank you, bye. Mela, il-mamma ta' Nija għażlet ukoll St. Joseph Slima u issa din inċemplu lill-mamma ta' Jasmin Mikallef, dal-waqt ikonna paġna oħra lesta. Barra li intellaw daw l-affarijiet fuq il-website, nibbatulkom email fejn ngħidulkom fejn tistgħu tkomplu il-proċess ta' reġistrazzjoni, ħajkolkom link fejn intom tkunu mitluba ddaħlu l-isem u l-kunjom tat-tifla, l-application number u tkunu tistgħu min jixtieq jagħmel. Mela, għandna fuq il-linja l-mamma ta' Jasmin Mikallef, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba, x'tażlilha lil Jasmin, Sinjura? Our Lady Immaculate Hamrun, grazzi Sinjura, grazzi u auguri. Bye. Mela, dik kienet is-Sinjura Mikallef li għażlet l-iskola Our Lady Immaculate Hamrun għat-tifla tagħha Jasmin Mikallef. U hekk spiċċajna paġna oħra, nibdew paġna 15 u issa din inċe. Yes, il-mamma ta' Mikela. Hello, l-għodwa tajba, Sinjura. X'tażlilha lil Mikela?
St. Dorothy Slima. Nirringrazzjak, Sinjura. Thank you. Good day. Mela, il-Sinjura għażlet St. Dorothy Slima għal tifla tagħha Michaela De Bono. Issa din inċemplu lill-mama ta' Martina Mikallef sabiex hija wkoll ittina l-għażla tagħha. Kont ngħidilkom li nibatulkom email fejn nagħtukom anke link fejn intom tkunu tistgħu tkomplu bir-reġistrazzjoni, tiġu mitluba tagħtu l-isem u l-kunjom tat-tifla tagħkom, l-application number u jekk tixtiequ tindikaw l-iskelli tippreferu flok dik l-iskola li intom għażiltu tistgħu tiktbuhom hemmhekk. Għandna wkoll il-mama ta' Martina fuq il-linja l-għodwa tajba. Good. Yes. St. Joseph Slima. Okay, thank you. St. Joseph Slima, good day. Bye-bye. St. Joseph Slima, Sinjura għażlet ukoll St. Joseph Slima, tifla Martina Mikallef, issa din inċemplu lill-mama ta' Celia Kelly. Mela, f'dina il-link mbagħad tkunu tistgħu mela ta' għandna 99 ukoll fuq il-linja. Tajjeb il-mama ta' Kelly, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, x'tażlilha lil Kelly? Our Lady Immaculate. Thank you, Sinjura, u grazzi. Grazzi. Mela dik kienet l-għażla tal-mama ta' Kelly Celia, sin ninċemplu lill-mama ta' Eliza Borg, wasalna fin-number 100, fil-rank order number 100, ġifiri għamilna 100, ġifiri jekk neħduhom bil-minuta kull wieħed jiġu sija u 40 minuta, però naħseb domna xi ftit iktar, forsi għedin ripissatejn. Hekk, 11:24 kważi. Mela l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. U l-għodwa tajba. Mela, x'tażlilha l-Eliza, Sinjura? St. Joseph Slima, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi tal-inqat magħna, grazzi, bye-bye. St. Joseph Slima. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura? Hello, il-mamma ta' Angelina, u xek? X'tażlilha, Sinjura, l-għodwa tajba? No choice. All right. Nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi. Mela, bye-bye. Mela, Sinjura informatna li t-tifla tagħha diġà qiegħda skola oħra tal-Knisja u ma tixtieq tibdilha l-iskola u ħatħalli hemmhekk u allura no choice. Dan ifisser li għandna posti ieħor li se jiġi offrut lil dawk li qegħdin fuq fil-lista tal-parteċipazzjoni li jmisshom u aħna nċemplulhom. Mhux se nċemplulhom nagħmilha ċara għada filgħodu jew b'mod immedjat għaliex aħna impenjati propju sal-aħħar ta' Mejju sabiex inlestu dan il-proċess tal-għażliet tagħkom. Aħna fil-ġimgħa b'mod daqsxejn issikkat qegħdin nagħmlu żewġ proċessi fil-ġimgħa, nhar ta' tlieta u nhar ta' ġimgħa. Dan ifisser li minn lum sa nhar il-ġimgħa rridu nlestu kollox għal proċess ta' nhar il-ġimgħa u rridu nkunu ġa preparati għal dak ta' nhar it-tlieta għaliex bħala ġranet ta' xogħol għalkemm ngħidilkom il-verità anke fil-weekends qed nispiċċaw naħdmu imma biex ngħidu hekk bħala ġranet ta' xogħol mill-ġimgħa għat-tlieta kull m'hemm ġurnata waħda li huwa t-tnejn. U għalkemm verament qed niffukaw anke fuq dan ix-xogħol tal-għażliet tagħkom, xi ħaġa oħra tax-xogħol ma jonqos ukoll għalhekk iridu nqasmu ftit l-affarijiet. Fil-waqt li nwadukom ġifieri li aħna nikkuntattjawkom, nitolbukom tieħdu ftit paċenzja magħna u tistennew ftit nifhem li tkunu anzjużi u tkunu fuq ix-xwiek sabiex intom tiġu kkuntattjati u tagħmlu l-għażla tagħkom. Ma għandna kwantità kbira ta' xogħol u jieħdilna ftit tal-ħin. U ħaniftehmu qed nagħtilkom sal-aħħar ta' Ġunju sal-aħħar ta' Mejju, id-29 ta' Mejju għandna l-aħħar għażliet li intom il-ġenituri se jagħmlu.
ma jfissirx li l-ewwel ta' Ġunju ħankunu bdejna fidejna. Ħajkonna backlog ta' xogħol li qegħdin nipproċessaw, ġifieri però matul Ġunju mbagħad ċertament li aħna nikkuntattjawkom tajjeb. Ħudu daqsxejn paċenzja bina sakemm naslu biex nikkuntattjaw il kulħadd lil min imissu. Aħna tinkunu naqsmu magħkom l-informazzjoni kollha, kollox qiegħed fidejkom, fidej il-pubbliku, mhux qed naħbu minnkom għalhekk tistgħu issegwu u tkunu tafu eżatt xi jmisskom u meta li jmisskom tajjeb, u għalhekk kull ma tridu daqsxejn tieħdu daqsxejn paċenzja bina sakemm inċemplulkom. Grazzi għat-teknoloġija tal-mobiles illum insibu huwa ħafna iktar faċli mill-passat li aħna nsibukom. Mhux biss għax illum forsi ħafna minna nkunu fid-djar tagħna, ma għaliex il-mobile anke jekk noħorġu nkunu fuq ix-xogħol jodana faċli li wieħed jirrispondi tajjeb. Fil-passat aħna bqajna għaddejjin b'dan il-proċess anke fis-sajf meta jinħolqu postijiet vojta, konna nċemplu fuq il-mobiles u mhux l-ewwel darba li sibna lil xi ħadd li kien barra minn Malta, jkun fuq il-vaganzi tiegħu, dak li jkun fis-sajf jieħu l-opportunità biex jieħu 4 ijiem ta' btala u jirċievi din it-telefonata mill-uffiċċju tagħna u ngħidulu li għandna post l-iskola f'xi skola tal-Knisja u jkun jista' jagħmel l-għażla tiegħu. Ġieli kellna wkoll minn ma qbadniex mill-ewwel, ġieli kellna min kien fuq xi kroċiera għaddej f'nofs baħar u ma stajniex naqbduh. Jekk ma nistgħux naqbduh ma naqbżuhomx, nibqgħu ninsistu u nfittxu u naraw kif nagħmlu sabiex aħna insegwu u nosservaw ir-riżultat tal-polza. Għalhekk ma ngħaddux għal min immissu sakemm ma nkunux propjament ħlejna il-possibilitajiet kollha li nikkuntattjawkom. Nieħdu paċenzja u nibqgħu dejjem ninsistu u nċemplu lemmu law sakemm fl-aħħar nagħmlu kuntatt magħkom u intom tgħidulna l-għażliet tagħkom. Kont ngħid ukoll li din is-sena mhux biss żidna dina il-proċess tal-għażla tagħkom bit-trasmissjoni flok ġewwa sala imma minn ġo studio u intom qegħdin issegwuna jew mid-djar tagħkom jew forsi anke xi wħud qegħdin minn fuq il-postijiet tax-xogħol. Barra minn hekk żidna wkoll diversi rapporti listi ta' tfal li qegħdin aħna nippubblikaw. Pereżempju waħda mill-listi li aħna pubblikajna din id-darba ma konniex nippubblikawha fuq il-website, konna nippubblikawha fis-sala fejn kienet issir l-għażla kienet kif intom għażiltu skont ir-rank order, il-lista tal-applikanti skont ir-rank order. Il-logħdwa tajba, Sinjura, il-mamma ta' Nadja. Grazzi, Sinjura, tal-li naqgħet magħna. X'tażlilha lil Nadja? All right. Mela, inti ħażhom l-għażla li diġà għandek u hija no choice. Nirringrazzjak, Mrs. Gatt. Grazzi tal-paċenzja tiegħek. Grazzi. Bye. Mela għandna post ieħor ta' no choice. U se ngħaddu għall-mamma ta' Amy Azzopardi, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, x'tażlilha lil-Amy St. Joseph Sliema. L-għodwa tajba, Sinjura, u grazzi tal-għażla tiegħek. Mela Sinjura għażlet St. Joseph Sliema għat-tifla tagħha Amy Azzopardi. U hekk imlejna paġna oħra, din hija l-paġna 15 minn 25, ifisser li issa baqgħanna 10 paġni oħra x'nimtlew. Għanna issa l-mamma ta' Marija Bartolo fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura? Yes, bonġu, Sinjura. Mela, x'tażlilha lil Marija? St. Dorita ta' Sliema, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi, ciao. Mela, Sinjura għażlet St. Dorita Sliema, għat-tifla tagħha Marija Borġ Bartolo. U stedin inċemplu l-mamma ta' Fejt Farrugia. U wasalna fil-number 105. Baqanna ftit ieħor, naħseb ir-ritmu daqna. Yes, Mr. Farrugia, l-għodwa tajba.
Good morning, grazzi tal-li naqatmana. X'tażel għal-fejt? St. Dorothy Slima, nirringrazzjak ser. Grazzi. Ciao. Mela s-Sinjura għażel St. Dorothy Slima, għat-tifla tiegħu Fejt Farrugia. U issa din inċemplu lil-mamata Ela Kamil Mikallef. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura? Hello, x'tażlilha lil-Ela, Sinjura? St. Joseph Slima, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi, ħewa auguri. Mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Joseph Slima għat-tifla tagħha Ela Kamil Mikallef. U hekk għandna għażla oħra, issa jmiss il-number 107, il-mamma ta' Jade Baldacchino. Mela, hello, Mrs. Baldacchino, l-għodwa tajba? Bonġu, Sinjura, x'tażlilha lil-Jade? Mela, grazzi, Sinjura, mela, grazzi, mela. Is-Sinjura għażlet Our Lady Immaculate għat-tifla tagħha Jade Baldacchino u hekk għandna għażla oħra lesta u l-proċess. L-għodwa tajba, Sinjura, l-għodwa tajba? Bonġu. X'tażlilha lil-Lema, Sinjura? St. Joseph Slima. All right, Sinjura. Grazzi, auguri, grazzi. Bye. Mela, s-Sinjura għażlet St. Joseph Slima, tifla tagħha Emma Conti Zammit. Mela, issa qegħdin nagħmlu nċemplu lill-mamata Amy Borch Mifsud, sewa sabiex hija wkoll tagħtina l-għażla tagħha. Mela, il-mamata Amy l-għodwa tajba? Bonġu, Sinjura, x'tażlilha lil-Amy? St. Dorothy Slima, grazzi, Sinjura, grazzi. Thanks, good day. Bye. Mela s-Sinjura għażlet St. Dorothy Slima għat-tifla tagħha Amy Borch Mifsud. Issa qegħdin inċemplu lill-mamata Liza Aġus Xikluna, dal-waqt inkunu mlejna paġna oħra u ninnutaw li anka l-iskejjel ukoll qed jimlew ftit. Hekk fil-proċess dejjem miexi il-qudiem. Mela, all right. Dal-waqt il-Sinjura Liza Aġus Xikluna tkun fuq il-lista fuq il-paġna magħna. Nfakkar mela kif kont ngħid li dawk li l-postijiet li huma no choice aħna nofruhom lill-Ministru fuq il-lista ta' parteċipazzjoni. Jista' jkun li ndumu xi ftit sakemm inċemplulkom minħabba l-volum kbir ta' xogħol li għandna, imma nserħilkom raskom li aħna nċemplulkom. L-għodwa tajba, Sinjura? Hello, l-għodwa tajba? Grazzi ta'. Mela, lill-Liza x'tażlilha, Sinjura? Our Lady Immaculate il-Ħamrun. Grazzi, Sinjura, grazzi, ġurnata tajba. Mela, Sinjura għażlet Our Lady Immaculate għal-tifla tagħha Liza Aġus Xikluna. Tajjeb. U hekk imlejna paġna oħra. Yes, il-mamata Anna Ċilja, l-għodwa tajba. Sinjura, x'tażlilha lil-Lema? St. Dorothy Slima, nirringrazzjak, Sinjura. Thank you, auguri. Mela, Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Dorothy Slima għat-tifla tagħha Anna Ċilja. Issa għandna lill-mamat, tinċemplu lill-mamat ta' Emma Mikallef. Dal-waqt tkun magħna fuq il-linja. Mela, għanna lill-mamata Emma Mikallef. Hello, bonġu, Sinjura, good morning. X'tażlilha lill-Lema? St. Joseph Slima, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi,
Grazzi, signora, napprezza, grazzi, bye bye bye. Mela, signora, l-mamma ta' Emma Mikallef għażlet l-iskola ta' St. Joseph Slima u kif tistgħu taraw ukoll mill-grafika li St. Joseph Slima wkoll waslet biex timtela kull ma baqa' post wieħed tajjeb. U hekk ikollna skola oħra wkoll bimlija naqra il-postijiet dejjem qegħdin jonqsu. Qed inċemplu issa lill-mamma ta' Eve Cremona Gabriel. Sewwa. L-għodwa tajba, sinjura. L-għodwa tajba. X'liema skola tagħżel għal Eve, sinjura? St. Dorothy Slima. Grazzi, sinjura. Grazzi l-ġurnata tajba, grazzi. Mela sinjura għażlet l-iskola ta' St. Dorothy Slima. U hekk għandna għażla oħra u nkomplu bil-proċess li għaddejjin fih, issa din inċemplu lill-mamma ta' Amy Sherry, tajjeb. Nfakkarkom li aħna l-lejla nibatulkom email fej intom tkunu nindikalkom ta' kif għandkom tkomplu l-proċess. L-ewwel kont spjegajtilkom li ħanibatulkom link biex tkunu tistgħu fuq din il-link sibu timlew id-dettalji u anke tagħmlu l-pagament tagħkom kemm bil-Visa jew bil-Mastercard. Ekku, hello, l-għodwa tajba, sinjura? Bonġu, sinjura, bonġu. X'tażlilha lill-Amy, sinjura? St. Joseph Slima, grazzi, sinjura, grazzi. Grazzi, bye. Mela sinjura għażlet St. Joseph Slima għat-tifla tagħha Amy Sherry. U hekk kif intom tistgħu diġà taraw minn fuq il-grafika għandna skola oħra li imtliet li din id-darbija St. Joseph Slima li total nista' nitlob il-ekku reġija ġita tatna fuq l-iskrin it-tfal li għażlu dina l-iskola b'kollox kellha 14 il-post u l-tfal li għażlu li jinkitbu fuqha huma Nina Cremo Kutajjar, Matilda Polucino, Sofia Paċ Mizzi, Elena Maria Borċ Merċieqa, Giulia Fej Kassar, Victoria Edmondson Emily Maria, Nia Briffa Kadu, Marta Mikallef, Eliza Borċ, Amy Azzopardi, Ella Kamil Mikallef, Emma Konti Zammit, Emma Mikallef u Amy Sherry. Dawn huma tfal li nkitbu ġewwa l-iskola ta' St. Joseph Slima. Nistgħu nkomplu bil-proċess, nittama li għandna forsi fuq il-linja. All right, il-mamma ta' Amelia, l-għodwa tajba, sinjura. Good morning. X'tażel għall-Amelia, sinjura? No choice. All right, sinjura. Nirringrazzjak tal-li qed tistennina xorta. Grazzi, good day, good day, bye. Mela s-sinjura għamlet no choice, dan ifisser li mela għandna fuq il-linja wkoll il-mamma ta' Maraja Vella, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu, sinjura, l-għodwa tajba. X'tażlilha lil Maraja? St. Dorothy Slima. Nirringrazzjak, sinjura. Grazzi tal-għażla tiegħek. Mela s-sinjura għażlet l-iskola ta' St. Dorothy Slima. U issa qegħdin inċemplu wkoll il-mamma ta' Florence Tewgo Blola. U dalwaqt nimlew paġna oħra u din hija 17 il-paġna minn 25. Naqra mixjin ukoll. Wasalna fil-117, fil-fatt però huma 119 kważi 120 applikant 120 kieku bil-minuta il-wieħed konna nagħmluhom f'satejn imma naħseb qegħdin ndumu ftit iktar. Yes, hello, good morning. Bonġu, sinjura. X'tażlilha lil Florence? Our Lady Immaculate. Thank you, sinjura. Thank you, good day. Bye. Mela s-sinjura għażlet l-iskola Our Lady Immaculate. Nirringrazzjawha tal-li għadet tistenna u qasmet magħna l-għażla tagħha. Mela Florence ħatibda tattendi il-ħamrun Our Lady Immaculate u hekk imlejna paġna oħra.
Misna issa il-118 propju il-120 applikant. L-għodwa tajba, Sinjura? Hello? Hello, good morning. X'tażlilha lil-dejja, Sinjura? St. Dorothy Slima, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi, għaguri. Lilek ukoll, Sinjura, grazzi. Mela Sinjura għażlet St. Dorothy Slima, t-tifla tagħha Dejja Muscat. Tajjeb. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Eve Nina Inder. Mela, konti ngħidilkom l-ewwel li issa nibatulkom email u tkunu tistgħu tkomplu l-proċess għandna fuq il-linja l-mamma ta' Eve, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, x'tażlilha lil-Eve, Sinjura? Our Lady, grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi ta' kollox. Mela Sinjura għażlet Our Lady Immaculate Hamrun, tajjeb, u għanna għażla oħra. Konti ngħidilkom li natukom link fejn tkunu tistgħu tkomplu l-proċess ta' reġistrazzjoni. Għanna fuq l-linja wkoll il-mamma ta' Paola Testa, l-għodwa tajba, Sinjura? Our Lady, grazzi, Sinjura. Grazzi, l-għodwa tajba. Mela, għanna il-mamma ta' Paola Testa li għazlet l-iskola ta' Our Lady Immaculate. Mela, tkunu tistaw fuq dan il-link li niprovdu l-kom tatuna d-dettalji li taqblu mal-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni mal-iskola li ġiġa batnilkom kopja tagħha, tagħmlu il-ħlas tagħkom u jekk hemm bżonn tindikaw ukoll l-iskejjel ta' preferenza li tixtiequ dawn dejjem jekk inħoloq xi post vakanti. Min ma jistax iħallas speċjalment bil-Visa card jew bil-Mastercard għandu l-għażla l-oħra li jwieġeb għall-email li ħanibatulkom, l-email ħajkollha tweġiba bil-lest li intom tistgħu tużawha bid-dettalji tal-tifla tagħkom, tibatunna l-email anka tindikaw l-iskejjel li tippreferu jekk intom tixtiequ xi skola oħra, dan mhux bil-fors, u mbagħad tkunu tistgħu tibagħtu l-ħlas tagħkom permezz ta' ċekk tajjeb bil-posta b'mod normali. U aħna eventwalment dana jiġu kollox ipproċessat fl-uffiċċju u terġgħu tirċievu konferma minn għandha li rċevejna kemm il-ħlas u kemm l-għażliet tagħkom. Mela, għandna lill-mamma ta' Kaja Mallija fuq il-linja. Hello, Sinjura. X'tażel għal Kaja, Sinjura? St. Dorothy Slima, nirringrazzjak, Sinjura. Grazie, good day. Mela dik hija l-għażla tal-mamma ta' Kaja Mallija li għażlet St. Dorothy Slima, għandna issa l-mamma ta' Mattea wkoll, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, Sinjura, hello. Mela, lil Mattea, x'tażlilha, Sinjura? St. Dorothy Slima, nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi ħafna, grazzi. Mela Sinjura għażlet ukoll St. Dorothy Slima għat-tifla tagħha Mattea. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Ela Bezzina Darmanin sewwa biex ittina wkoll l-għażla tagħhom. Kont ngħidilkom aħna la darba nirċievu minn għandkom l-iskejjel ta' preferenzi, il-konferma tal-kollaborazzjoni tagħkom u l-ħlas ukoll nibatulkom ukoll tweġiba nerġgħu nikdbulkom lura ngħidulkom li kollox huwa sew. Għandna fuq il-linja lill-mamma ta' Ela Bezzina Darmanin, l-għodwa tajba, Sinjura? Hello, Sinjura, yes. Lil-Ela, tażlilha xi skola, Sinjura? Our Lady Immaculate Hamrun. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Ekku. Mela, s-Sinjura Bezzina Darmanin għażlet Our Lady Immaculate Hamrun għat-tifla tagħha Ela. Our Lady Immaculate Hamrun. U dal-waqt inkunu mlejn. Mela, għandna l-mamma ta' Martina, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning. Yes. St. Francis Cospicua, grazzi, Sinjura. Grazzi, bye.
Mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Francisco Spikwa għat-tifla tagħha Martina Gatt. Tajjeb, u hekk għandna il-proċessi kompli miexi mlejna paġna oħra li hija l-paġna 18 u nibdew paġna 19. Qed insejħu issa lill-mama, il-mama ta' Emilia, il-għodwa tajba, Sinjura? Grazzi, Sinjura l-għodwa. Mela, x'tażel għal Emilia? St. Dorothy Slima, grazzi Sinjura, grazzi auguri, bye. Mela, Sinjura Xriħa għażlet għat-tifla tagħha Emilia l-iskola ta' St. Dorothy Slima. Mela, il-mama ta' Fej, l-għodwa tajba, bonġu Sinjura, x'tażlilha lil Fej? St. Dorothy Slima, xinajdlek Sinjura, grazzi ħafna, auguri, grazzi l-ġurnata tajba. Mela, Sinjura Bajjada għażlet St. Dorothy Slima għat-tifla tagħha Fej u issa din inċemplu lill-mama ta' Sabrina Fenek. Tajjeb, u wasalna fin-number 129 dal-waqt il-130 u 129 itnajt bħala applikanti bħala rank order u 127 għanna din id-diskrepanza ċkejk. Għaliex kena żewġ twins. Il-mama ta' Sabrina l-għodwa tajba? Bonġu, Sinjura, bonġu. Mela, x'tażlilha lil Sabrina, Sinjura? St. Albert il-Bred. Grazzi ħafna, Sinjura, u auguri. Grazzi, napprezza. Thank you. Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Albert il-Belt u naħseb hekk ukoll l-iskola ta' St. Albert the Great naħseb waslet biex timtela baqa' 3 postijiet. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Kate May Davis sewwa. U dana. U l-proċess miexi ġmielu. All right, mela din nippruvaw naqbdu lill-mamma ta' Kate May Davis u dana. Il-proċess ikompli mela sal-aħħar ta' Mejju għandna dan il-proċess fejn intom il-ġenituri qegħdin jagħmlu l-għażliet differenti tagħkom skont ir-riżultat tal-polza. U mbagħad f'Ġunju nibdew nsejħu lil dawk li fejn ħolqu postijiet vojta nibdew nsejħu lil min imissu. Yes. All right. Mela, Sinjuri, tgħidu li mir-reġija li kif kontattilkom fil-bidu aħna tinċemplulkom darbtejn. L-ewwel qed nagħmlulkom l-ewwel telefonata biex jekk ikolkom xi tixtiequ xi informazzjoni tkunu tistgħu saqsuna u aħna nweġbukom. U mbagħad nerġgħu nċemplulkom biex tidħlu magħna fuq il-linja fl-istudju. Nitolbukom biex wara li tirċievu l-ewwel telefonata u naqtaw minn magħkom il-telefon tħalluh free għaliex ftit wara nerġgħu nċemplulkom. U jekk intom iċċemplu lil xi ħadd forsi tkunu ferħanin bl-għażla tal-iskola tagħkom, aħna ħanerġgħu nsibukom engaged u allura mbagħad ikollna noqogħdu nistennew sakemm intom terġgħu tkunu free u nkunu nistgħu nerġgħu naqbdukom bit-telefons ta' l-istudju. Dan huwa dettall ieħor niskopruhom f'din l-esperjenza ġdida fejn aħna qegħdin nagħmlu din l-għażla tal-iskejjel magħkom b'mod dirett minn fuq l-internet u permezz tat-telefon. Permezz tat-telefon li hija teknoloġija naħseb jien ftit antika, però l-mobile mhux hekk antiki, però t-telefon huwa għandu ftit ta' żmien, però li jtina l-possibilità li nitkellmu ma' xulxin għalkemm ninsabu ħafna imbedin minn xulxin. U bil-permezz tal-internet qegħdin naslu propju fid-djar tagħkom jew fl-uffiċċji tagħkom intom fejn intom tina l-possibilità ta' mobilità kbira llum anke fuq il-mobile devices u fuq it-tablets m'hemmx qas għandek bżonn ta' computer kbir li biex tara dawn l-affarijiet isseguna kullimkien. Kull ma jrid wieħed ikollu xi wieħed minn dawn id-devices u jkollu connection ta' l-internet. Nfakkarkom li dina trasmissjoni wkoll recording tagħha tkunu tistgħu taċċessawh mill-paġna tal-iskejjel tal-Knisja li tinsab fi knisja.mt.
All right. Mela, din is-sinjura sa naqbduha b'mod dirett fuq il-mobile għadni kif semmejthom, ma stajniex naqbduha fuq il-linja tagħha u ħatkellimna minn fuq. Grazzi. L-għodwa tajba, sinjura? Hello? Good morning. Il-mamma ta' Kate, u xek? Iva. Mela, x'tażel għal Kate? St. Dorothy Slima. Grazzi, sinjura. Grazzi. Bye. Mela s-sinjura għazlet il-St. Dorothy Slima għal tifla taħħa Kate May Davis. Mela ħanikteb di l-għodwa tajba, sinjura. Hello. Il-mamma ta' Fejt, u xek good morning, sinjura. Mela, x'tażlilha lil Fejt, sinjura? St. Dorothy Slima. Grazzi ta' sinjura tal-paċenzja tiegħek. Għajd. Ija tiegħek Fejt Buġejja, sewa, tnaqblu. All right. Mela il-mamma ta' Fejt Buġejja jekk għadha tissegwina minn fuq l-internet għażlet St. Dorothy Slima tajjeb. Fil-fatt l-aħħar żewġ għażliet kienu tnejn għal St. Dorothy Slima. Kemm dik tal-mamma ta' Kate May Davis u anka ta' Fejt Buġejja. Issa għandna lill-mamma ta' Amelia Formosa fuq il-linja l-għodwa tajba, sinjura. Good morning, sinjura. X'tażlilha lil Amelia? Our Lady Immaculate Hamrun. Grazzi, sinjura, tal-paċenzja tiegħek ta' grazzi. Bye. Mela s-sinjura Formosa għażlet l-iskola ta' Our Lady Immaculate Hamrun għat-tifla tagħha Amelia. U hekk imxejna pass ieħor dal-waqt nimlew paġna oħra. Tajjeb, għandna l-mamma ta' Ariel Farrugia fuq il-linja l-għodwa tajba, sinjura. Mela, Our Lady Immaculate. Grazzi, sinjura. Proset. Grazzi, waguri. Mela, sinjura Ariel Farrugia għażlet ukoll l-iskola ta' Our Lady Immaculate il-Hamrun. Nirringrazzjakom ukoll tal-ilbiera ħafna minnkom ingħaqadtu magħna f'dik il-laqgħa li kellna fejn intom sirtu tafu wkoll xi ftit il-kapijiet tal-iskejjel ta' dawn l-iskejjel li intom qegħdin tażlu minnhom. Issa qegħdin inċemplu lil mamma ta' Amy Bartolo, il-number 132 bħala recorder. L-għodwa tajba, sinjura? Bonġu, sinjura, bonġu. X'tażli? Grazzi, napprezza. Mela, x'tażlilha lil-Amy, sinjura? Our Lady Immaculate Hamrun. Grazzi, sinjura. Grazzi u għagura, grazzi. Mela, sinjura għażlet l-iskola Our Lady Immaculate Hamrun. Mela, l-għodwa tajba, sinjura? Hello, l-għodwa tajba. Yes, it-nisimak. Olis, all right, Our Lady Immaculate. All right, sinjura. Grazzi, mela lilek ukoll, grazzi. Mela s-sinjura għażlet Our Lady Immaculate Hamrun ukoll għat-tifla tagħha. U tafa wkoll anke bl-abbreviation ta' Olis, Our Lady Immaculate. Tajjeb, issa din inċemplu lill-mamma ta' Jade Duncan u nistennew li tkun magħna dal-waqt ħalli wkoll tgħidilna wkoll x'inhi l-għażla. Yes, l-għodwa tajba, sinjura? Bonġu, x'tażel għal Jade, sinjura? St. Dorothy ta' Slima. Grazzi, sinjura. Grazzi u għaguri, grazzi. Mela sinjura għażlet St. Dorothy Slima, tifla tagħha Jade Duncan. Issa din inċemplu wkoll il-mamma ta' Mia Avery Zammit, dal-waqt tkun magħna wkoll fuq il-linja. Intom tissegwu miegħi wkoll fuq il-grafika. Mela, l-għodwa tajba, sinjura? Good morning. X'tażel għal Mia? Our Lady Immaculate. Thank you, sinjura. Grazzi, bye. Mela, sinjura għażlet Our Lady Immaculate Hamrun għat-tifla tagħha Mia Avery Zammit u hekk għandna wkoll għażla oħra. U issa din inċemplu l-kol Mija oħra u kol insertaw żewġ Mija late 173 u 8212 kol Mija Aksisa. Żewġ ismijiet, l-istess żewġ ismijiet. Din inċemplu. Mela l-għodwa tajba, sinjura?
l-għodwa tajba. X'tażlilha lil-Mija, Sinjura? Our Lady Immaculate. Thank you, Sinjura. Grazzi, augura. Bye-bye. Mela. Mela, Sinjura Mija Aksisa għażlet ukoll l-iskola ta' Our Lady Immaculate u issa misna nċemplu l-mama ta' Laura Sofija li dal-waqt tkun magħna wkoll. Ok, notaw ukoll l-iskejjel ftit qed jimtlew anke l-għażla tal-iskejjel naqset issa. Intom dejjem tistgħu issegwu magħna l-postijiet li għandna available fuq il-grafika tajjeb. Forsi wkoll xi ħud minnkom jixtiequ jindikaw l-għażla ta' preferenza ta' skola oħra, nfakkarkom li dan tkunu tistgħu tagħmluh permezz tal-email li ħanibatulkom jew billi għandna l-mama ta' Laura Sofija fuq il-linja l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura. X'inhi l-għażla tiegħek għal Laura? Our Lady Immaculate. Thank you, Sinjura. Grazzi. Grazzi, l-ġurnata tajba. All right. Mela, ekku kol dik kienet l-għażla ta' il-mama ta' Laura Sofija li għażlet ukoll Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun. Kif qaltilna Miss Audrey Gallia l-bieraħ Our Lady Immaculate il-Ħamrun hija skola ta' sorijiet li huma mxerda mad-dinja kollha u għalkemm f'Malta għandhom skola waħda barra minn Malta għandhom diversi skejjel oħra huma kongregazzjoni li jagħtu servizz anke fl-edukazzjoni barra li għatu kol servizz ukoll f'kampijiet oħra huma Franġiskani. Aħna Malta wkoll għandna wkoll sorijiet oħra Franġiskani li huma s-sorijiet li jmexxu l-iskejjel ta' St. Francis. Però kif tafu intom huma gruppi separati minn xulxin għalkemm ukoll huma Franġiskani. Min isir familjari mal-qasam tal-iskejjel tal-Knisja jibda jinduna li l-iskejjel tal-Knisja huma frott ta' familji jew kongregazzjonijiet kif ngħidulhom ta' reliġjużi differenti, irġiel u nisa. Fost l-irġiel pereżempju għandna l-Ġiżwiti, d-Dominikani, l-Karmelitani, għandna l-Salezjani u oħrajn tajjeb u fost il-bniet għandna St. Francis ta' St. Joseph, St. Dorothy. Kenna wkoll b'dispjaċir ngħid li nuża daqsxejn il-passat għax kenna wkoll is-sorijiet tas Sacred Heart li kienu jmexxu l-kulleġġ ġewwa s-Sacred Heart ġewwa Taslima. Mela għandna lill-mama ta' Eve Marie Fenek, l-għodwa tajba, Sinjura. Mela, Sinjura, x'tagħżel għall-tifla tiegħek Eve Marie? Our Lady Immaculate. Thank you, Sinjura. Grazzi, u auguri. Mela, Sinjura għażlet l-iskola ta' Our Lady Immaculate. U dik kienet l-għażla tagħha wkoll. U hekk imlejna paġna oħra wasalna paġna 21 il-mamma ta' Nicole, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. All right, mela, all right, Signora, grazie Signora, it's a no choice, grazie, bye-bye. Signora għażlet no choice u għaliex diġà qiegħda fi-skola tal-Knisja. Nirringrazzjawk tal-li għadet bil-paċenzja kollha xorta tistenna t-telefonata tagħna u hekk aħna kulħadd jaf x'kienet l-għażla tagħha għalkemm it's a no choice li wkoll però għażla li għamlet u li tagħti l-opportunità wkoll għal min imissu fuq il-lista ta' parteċipazzjoni sabiex hu jkun jista' jagħżel mill-iskejjel l-oħra. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Alexandra Belli li hija number 141 li dalwaqt tkun magħna wkoll. L-għodwa tajba, Sinjura? Yes. Għal Alexandra x'tagħżel inti? Our Lady Immaculate. Thank you. Thank you for being with us. Thank you. Good day. Bye. Mela, s-Sinjura għażlet Our Lady Immaculate
u issa qegħdin inċemplu l-mama ta' Lea Sammut. Ftit qabel kont qed ngħidilkom li aħna hawn Malta aħna fortunati li għandna ħafna skejjel li tal-Knisja frott tal-inizjattiva ta' gruppi differenti ta' reliġjużi, ta' sorijiet u patrijiet li jinsabu ġewwa Malta. Dawna ħassew il-karizma tagħhom u ħadu l-inizjattiva sabiex jagħtu dan is-servizz soċjali u edukattiv fl-iskejjel ta' Malta. Ħafna minn daw il-kongregazzjonijiet huma internazzjonali, però għandna l-pjaċir ngħidu wkoll li xi wħud ukoll huma Maltin. Anzi, saħansitra għandna waħda wkoll minn Għawdex. Għandna l-kongregazzjoni ta' St. Francis li għandhom diversi skejjel hawn Malta, għandhom diversi kindergardens, 3 primarji u sekondarja ġewwa Taslima u għandhom ukoll primarja ġewwa Għawdex u kindergarden oħra ġewwa Għawdex. Din hija propju kongregazzjoni Awċija. Madre Margherita da Brincat kienet il-fundatriċi ta' din il-kongregazzjoni li llum mhux biss tinsab Malta u Għawdex imma wkoll imxerda wkoll mad-dinja. Għandna wkoll il-Mr. Sammut fuq il-linja, il-papa ta' Lea, l-għodwa it-tajba. Hello, Mr. Sammut, ma nafx jekk għadekx fuq il-linja? Hello? Nibża li tlifni ħina nisma' beeping sound. Nerġaw nċemplulu, nerġaw dana. Mela, kontit ngħidilkom li għandna daw il-kongregazzjonijiet, daw il-gruppi ta' reliġjużi u fosthom anke għandna waħda minn Għawdex. Minn Malta wkoll għandna wkoll il-kongregazzjoni tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl li għandhom il-kulleġġ tas-Subien ġewwa ir-Rabat tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl li hija kongregazzjoni wkoll Maltija għaliex imwaffqa minn Monsinjur De Piro tajjeb u wkoll għandna mela din il-kongregazzjoni. Mela, għanna il-papa ta' Lea Sammut fuq l-linja l-għodwa tajba ser. Bonġu, bonġu. Xini l-għazla tijak għal-mama għal-Lea? Our Lady Immaculate, thank you, Signor, thank you, tata li naqat maħna, thank you. Mela, il-papa, grazzi, babaj. Mela, il-papa ta' Lea għazel Our Lady Immaculate, tajjeb. Bħalissa du kif da l-ofsinar u ngħidu t-tiġiġa fuq in-nar. U għadna għaddejjin b'dan il-proċess baqgħanna ftit applikazzjonijiet oħra x'namlu, wasalna fin-number 144, ġifieri sal-170, baqgħanna qisu ftit inqas minn 30 oħra. Nittamaw li nkomplu b'dan il-proċess, forsi nħaffu ftit iktar, ħalli naslu wkoll sa tmiem tiegħu mingħajr ma ndumu ħafna. Kont qed ngħidilkom xi ħaġa dwar il-kongregazzjonijiet differenti li waffqu dawna l-iskejjel li għandna ġewwa Malta, l-iskejjel tal-Knisja, frott ta' inizjattiva u ta' ħidma ta' gruppi differenti u kollha għandhom l-istorja tagħhom. Kont qed ngħidilkom li diversi minnhom huma kongregazzjonijiet internazzjonali, però fosthom għandna wkoll oħrajn kongregazzjonijiet Maltin, tajjeb Maltin u xi ħaġa wkoll minn Għawdex ukoll. Għandna fuq il-linja l-mama ta' Eixja Attard Kassar, l-għodwa tajba, Sinjura? Good afternoon, Sinjura. X'tażlilha lil Eixja? St. Albert. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela għandna l-St. Albert fuq il-linja. Sorry, skużawni, m'għandniex il-St. Albert fuq il-linja. St. Albert naħseb jikkomunika magħna mis-sema għaddiż kbir u għaddiż tad-Dominikani u teologu u għaref kbir tal-Knisja, konsidrawh bħala dottur tal-Knisja u għalli ħanna dan il-kulleġġ ġewwa l-belt imsemmi għalih. U li ta' min jiftakar ukoll li forsi tafu li jaħsbu wkoll sabiex jinbena kulleġġ ġewwa Ħalaxa u hekk dina l-iskola timxi mill-belt. Naħseb smajtu wkoll forsi li din is-sena St. Albert the Great barra li ħajkollu l-klassijiet tiegħu tal-primarja u s-sekondarja ġewwa il-belt ħajiftaħ kindergarten ukoll ġewwa l-Vgura. U għalhekk il-ġimgħa d-dieħla meta nkunu qegħdin nagħmlu l-għażliet tal-Kinder 1 u tal-Kinder 2, żdiedet din l-għażla fejn il-ġenituri jistgħu jażlu wkoll li jibgħatu t-tfal tagħhom ġewwa l-Kindergarten ta' St. Albert ġewwa l-Vgura.
Fakru wkoll li St. Albert fil-waqt li kienet skola tas-subien biss xi 4 snin ilu kienet ħadu d-deċiżjoni li minn skola tas-subien issir co-ed. U sena b'sena sewa dejjem nibdew mill-sena ta' dħul jidħlu subien u bniet u naqra l-iskola tinbidel minn skola li kienet kollha tas-subien tinbidel fi skola li ħaskun tal-bniet u tas-subien. U għalhekk dawn ukoll qed jippjanaw li jkollhom premises ġodda ikbar u isbaħ ġewwa ħalaxa fejn daw it-tfal mbagħad ikunu jistgħu jkomplu l-edukazzjoni tagħhom. Nawguraw lahom mill-qalb sabiex dan il-proġett ma jdumx ma jitwettaq u l-edukazzjoni wkoll ikun aktar postijiet ta' tfal jkunu jżidu klassi oħra, ikun aktar fejn nilqgħu tfal fiha, hekk wasal għandna telefonata issa fuq il-mobile flok fuq il-linja l-oħra. L-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura. Il-mama tal-Leja u xek inti? Yes, tista' tgħidilna x'inhi l-għażla tiegħek? St. Francis Cospicua. Grazzi ħafna, Sinjura, grazzi, bye. Għandhom telefon tagħhom ma jaċċettax unknown number għalhekk. Issa skoprejna xiex. All right. Mela, qed nitgħallmu xi ħaġa oħra, Sinjuri, peress li t-telefons tal-istudju huma unknown numbers, xi ħut minnkom ikolkom li ma jaċċettawx unknown numbers u għalhekk ikonna nċemplulkom mbagħad fuq il-mobiles tagħna li mhumiex unknown numbers naħseb intom li jista' tħalltu midħla tal-proċess in-numbers li għandna d-dispożizzjoni tagħna drajtuhom sewwa u inti nċemplulkom minnhom. Dejjem nitgħallmu dejjem xi ħaġa oħra u hekk forsi nħaffu iktar il-proċess għax la darba nkunu nafu x'inhi d-diffikultà nistgħu nsibu soluzzjoni għaliha u nkunu nistgħu immexxu l qudiem. Grazzi dejjem tal-kooperazzjoni tagħkom. Issa bdejna ngħajjew ukoll għax issa ilna 3 sigħat sewwa fuq il-linja kważi. Mela, għandna lil mama tal-Ara Dalli fuq il-linja, yes, l-għodwa tajba, Sinjura? St. Dorothy Slima. Quick and easy, Sinjura, grazzi. Thank you, bye. Grazzi. Sinjura kienet veru preparata mill-ewwel qalt li l-għażla tagħha St. Dorothy Slima. Hekk għandna nistgħu immexxu u qegħdin inċemplu lil mama ta' Martina Xkem. Mela, l-għodwa tajba, Mr. Xkembri. Hello, yes. Għajdli, Sinjur, yes. L-għażla l-Martina? Our Lady Immaculate il-Ħamrun. Grazzi, Sinjur, grazzi u għagura, mela. Il-papa ta' Martina Xkembri għażel Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun għat-tifla tiegħu Martina Xkembri. Nawgurawlu wkoll bħalma nawguraw lilkom il-koll il-ġenituri li qed tagħżlu skejjel tal-Knisja. Hekk imlejna paġna oħra dik kienet il-paġna 21 u issa qegħdin inċemplu lil mama ta' Elise Kawki. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Hello, mama ta' Elise? Yes, l-għodwa tajba. Xtazlilla l-għodwa tajba, Sinjura? Xtazlilla l-Elise? St. Dorothy Slima, grazzi, Sinjura. Grazzi, thank you, bye-bye. Mela, il-mama ta' Elise Kawki għażlet l-iskola ta' St. Dorothy Slima u issa din inċemplu l-mama ta' Giulia Maria Sant'Angelo. St. Dorothy Slima, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, good morning. Xtazlilla lil Giulia Maria? St. Dorothy ta' Slima, grazzi, Sinjura, grazzi. Iwa, rajt ħafna, grazzi. Thank you, grazzi. Mela Sinjura għażlet St. Dorothy Slima, għat-tifla tagħha Giulia, u issa din inċemplu l-ukoll il-mama ta' Veronika Muscat. U dal-waqt tkun magħna wkoll u jkollna hekk l-għażla tal-150. Ifisser li baqgħanna biss 20 għażla oħra. Għandna St. Albert the Great. Yes, Mr. Muscat, l-għodwa tajba.
Grazzi, sir, grazzi. Grazzi. Bye, bye, bye. Mela, Signora Azel Our Lady Immaculate, għat-tifla tiegħu Veronika Muscat. Sewa, grazzi tal-li naqat magħna wkoll, u hekk għamilna din l-għażla wkoll. U issa qegħdin inċemplu lil mama ta' Fej Muscat. Yes, Lodwa tajba, Mrs. Muscat, Lodwa tajba. Saint Dorothy Slima, grazzi Signora, grazzi, bye bye. Mela Signora għaltinna wkoll l-għażla tat-tifla taħħija Saint Dorothy Slima. U issa din inċemplu lil mama ta' Julie Demicoli Ferrito. U hekk inkomplu b'dan il-proċess. Mela, Lodwa tajba, Signora? Hello. Grazzi, Signora. Mela, inti għażilta grazzi, napprezza. Bye. Mela, l-Signora, l-mamma ta' Julie għażlet l-iskola ta' Our Lady Immaculate. Mela, għannessa l-mamma ta' Elena Zammit fuq l-linja l-għodwa tajba, Signora, hi. Grazzi. Saint Dorothy Slima, grazzi Signora, grazzi, bye, good day, bye. Mela Signora għażlet Saint Dorothy Slima, t-tifla tagħha Elena Zammit. U issa imiss l-ġenituri ta' Ella Jade Hawkins, il-number 154, dal-waqt inkunu mlejna paġna oħra, jiena dejjem inħares lejn it-tmiem ta' dawn il-paġni. Mela, l-għodwa tajba, Signora. Hello. Yes, stażlila l-Ella, Signora? Saint Dorothy Slima, grazzi, Signora. Grazzi, auguri, bye. Mela ek imlejna paġna oħra u dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Ella Jade Hawkins li għażlet Saint Dorothy Slima. Issa din inċemplu l-mamma ta' Jade Piscopo 155. Tajjeb, u għek risqin dejjem lej it-tmiem, baqanna 15 il-laż l-oħra x'namlu. Nikkalkulaw li finqas. Yes. Il-mama ta' Jade, l-għodwa tajba. Hello, Signora, hello. Bonġu. X'tażlilha lil Jade? Our Lady Immaculate. Grazzi, Signora. Grazzi, thank you, bye. Mela, s-Signora għażlet Our Lady Immaculate għal tifla tagħha Jade Piscopo. U yes, l-għodwa tajba, Signora. Hello, Signora. X'tażlilha lil Ella Rose? Saint Dorothy Slima, grazzi, Signora. L-għodwa grazzi, bye. Mela, ekk għanna zloħra s-sedin inċemplu l-mamma ta' Georgie Hogg, dal-waqt kummana u kol, u nkomplu b'dan il-proċess. L-ewel kontit najdilkom xi ħaġa dwar il-kongregazzjonijiet differenti li wafqu dawna l-iskejjel tal-Knisja li aħna fortunati li għanna tant minnhom għaw Malta. Mela, l-għodwa tajba? No choice, Signora, grazzi tal-li naqat maħna xorta. Grazzi, thank you, bye. Mela, no choice. U dana. U għek għanna posti ħormel għal dawk li għedin fuq il-waiting list li għedin jistennew fuq il-lista tal-parteċipazzjoni. Nfakkar li mussan ċemplu l-omada li xanna ħafna xogħol imma matul Ġunju ibqgħu ċerti li nċemplu l-om skont dejjem dak li min imissu tajjeb. Pubblikament qed nippubblikaw ir-riżultati kollha u kollha kemm intom tistgħu tiċċekkjaw u ssegwu l-proċess kif jiżviluppa. Issa qegħdin inċemplu lil mamma ta' Alajaza Faith Gallia. Tajjeb. Kont qed ngħidilkom fuq daw il-gruppi ta' reliġjużi nisa u rġiel li wafqu diversi skejjel hawn Malta. Nfakkar ukoll li għandna l-kongregazzjoni, mhux il-kongregazzjoni, il-grupp tal-mużew minn waqqaf minn San George Preka,
qaddis l-ewwel qaddis Malti, qaddis li n-nannit tagħna jiftakru sewwa li mhuwiex antik daqshekk, li propju huwa stess kien għażel ukoll u kien żar l-iskola ta' St. Michael ġewwa l-Ħamrun. Għandna l-mamma ta' Elza Fejt Galja, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning, good morning. Għadli, Sinjura. Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura, grazzi, grazzi, u auguri. Mela, grazzi, bye-bye. Bye-bye. Mela, u għanna il-Sinjura għazlet Our Lady Immaculate Elza Fejt Galja. U kontet nirrankantalkom da għanna. All right, mela għanna l-mamma ta' Francesca fuq l-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. Mela, xtazlilla l-Francesca, Sinjura? Saint Dorothy Slima, grazzi, Sinjura, grazzi, grazzi, good day, good day. Bye-bye. Mela, il-Sinjura u kol għazlet l-iskola ta' Saint Dorothy Slima u kif tistaw tindunaw mill-grafika, Saint Dorothy Slima baqa post wieħed biss. Mela, il-mamma ta' Emma Borch fuq l-linja, l-għodwa tajba. Wow, bonġu, Mr. Borch, thank you. Our Lady Immaculate, thank you, sir, thank you. Our Lady Immaculate, grazie, bye-bye. Mela, il-papa ta' Emma Borch għazel Our Lady Immaculate. All right. Mela, għanna dina l-għazla ta' Our Lady Immaculate. U issa tinċemplu l-mamma ta' Siena Grek, il-106. Mela, il-mamma ta' Siena, Our Lady, mela, le, Signora, grazzi, Our Lady, grazzi, u ġurnata tajba. Thank you, Signora, bye. Mela, il-Signora, il-mamma ta' Siena Grek, għazlet l-iskola ta' Our Lady Immaculate ġewwa l-Ħamrun. U jiena ninsab kuntent ħafna li mlejt paġna oħra. U issa l-paġni għadin jonsu baqa li tnejn biss, 24 u 25. Ġifiri dejjem nisqin iktar viċin lejn it-tmiem ta' dan il-proċess. Yes. Mela, il-mamma ta' Naomi fuq il-linja. Hello, l-għadwa tajba, Sinjura. Xtazlilla Our Lady Immaculate. Grazie, Sinjura. Grazie, bye-bye, good day. Mela l-mamma ta' Naomi Camilleri għazlet Our Lady Immaculate il-Ħamrun. U s-sedin inċemplu l-mamma ta' Lucia De Bono. Kontit najdilkom li propju San George Preka kien meta intazlet il-propieta li jem ġewwa ħal-Ormi bej ħal-Ormi u Santa Venera, għanna l-mamma ta' Lucia De Bono li edha fuq l-linja l-għodwa tajba, Sinjura. Yes. Yes. Grazie, sir, grazie. Nirringrazzjak tal-li xorta naqat maħna. Mela, grazie, napprezza. Bye. Mela, il-papa ta' Lucia De Bono għadu kif informana li it's a no choice. Tajjeb, it's a no choice. U issa din inċemplu l-mamma ta' Teja Camilleri. Kontit najdilkom li din il-propieta li jem ġewwa ħal-Ormi Santa Venera, aktar naħseb Santa Venera, fejn hemm l-iskola ta' St. Michael. Dun George Preka kien preżenti u kien birek propju din għal-propieta. L-għodwa tajba l-mamma ta' Teja Camilleri. Bonġu, xtazlila lil-Teja. Our Lady Immaculate. Grazzi, Signora, grazzi. Good day. Mela, għanna il-mamma ta' Raquel Kassar Bruno fuq l-linja l-għodwa. Grazie, Signora. Good afternoon. Mela, xtazilla l-Raquel, Signora? Our Lady Immaculate. Grazie, Signora. Grazie, bye-bye. Mela, Signora Zledda.
Yes, mela. Kontet ngħidilkom li San George Preka kien propju birek dina il-proprjetà u kellu xewqa kbira li jara dina l-iskola tikber u tiżviluppa. Kif tafu San George Preka kien jemmen ħafna fit-talim u kien jilmenta li kemm hemm bżonn tat-talim, kien jilmenta li n-nies ma tantx isibu min jgħallimhom u għalhekk kien verament jemmen fl-edukazzjoni. U kien anka beda l-edukazzjoni li u jgħallem il-grupp ta' adulti u mbagħad dawn jgħallmu lill-oħrajn, wieħed jgħallem lill-ieħor. U kienet wafqet dina l-iskola ta' St. Michael li llum ukoll ma' ġemba hemm ukoll id-djar biex ngħidulek id-djar tal-anzjani jew tax-xjuħ tal-membri tas-soċjetà tal-irġiel tas-soċjetà ta' St. Michael u mbagħad jerġa' fl-aħħar parti hemm ukoll ċentru sabiħ fejn isiru laqgħat u rtiri għal dawk li jixtiequ tajjeb. Dwar il-kongregazzjonijiet tan-nisa, tal-sorijiet, nixtieq infakkar li wkoll xi ħud minnhom kienu frott kif naqbad ngħidlu, frott tal-Revoluzzjoni Franċiża. Diversi kongregazzjonijiet tal-sorijiet kienu minn Franza u minħabba Revoluzzjoni Franċiża kellhom jitilqu minn Franza, ivvjaġġaw lejn il-Mediterran u hekk spiċċaw anka ġewwa Malta. Tajjeb, dan huwa proċess li frott disgrazzja kif tajt, inħolqot grazzja għalina. Dan huwa proċess li kien tal-istorja. Kenna esperjenzi ta' daw il-fundaturi jew nies li kienu viċin tal-fundaturi ta' dawn il-kongregazzjonijiet li bis-saħħa ta' din id-disgrazzja li kellhom jitilqu mingħajr twelidhom ivvjaġġaw u kienu missjonarji u waslu anka ġewwa Malta. Kien hemm anke minn fosthom spiċċaw Malta bħal San Pawl minħabba tempesta. Fil-vjaġġ tagħhom lil-nord tal-Afrika kellhom jispiċċaw ġewwa Malta. U hekk aħna Malta għandna din il-varjetà differenti ta' kongregazzjonijiet li huma jiffurmaw parti mill-Knisja u li wkoll iddedikaw ruhom għal dan il-kamp tal-edukazzjoni fejn inbnew dawn l-iskejjel matul iż-żminijiet, ħafna minnhom mela għandna fuq il-linja wkoll il-mamata Kaylee May Kershaw. Good afternoon, Lodwa tajba, Sinjura. Mela, x'tażlilha lil Kaylee, Sinjura? Mela, grazzi, Sinjura. Sinjura, grazzi. Lilek ukoll, Sinjura. Mela, Sinjura għażlet St. Dorothy ta' Sliema għal tifla tagħha Kaylee May Kershaw. Sewwa, all right. Mela, għandna dina l-għażla wkoll u issa qed inċemplu lill-mamma ta' Sofija Lauri Puso. Yes, Mr. Puso? Yes, Lodwa tajba? Hello? Yes. Our Lady Immaculate. All right, nirringrazzjak, sir. Grazie, bye, thank you tal-paċenzja tiegħek. Mela, il-papa ta' Sofija għażel ukoll Our Lady Immaculate. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Elea Marie Borg Cardona. Yes, Lodwa tajba, Sinjura? Mela, x'tażlilha lil Elea? Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura, tal-paċenzja tiegħek ta' li għattissi. Grazzi. Bye-bye. Mela, s-Sinjura għażlet ukoll Our Lady Immaculate u risqin lejn it-tmiem hekk wasalna mlejna paġna oħra u jiena ħanibda l-aħħar paġna 25 u baqa' għandna żewġ għażliet x'nagħmlu jew x'tagħmlu intom. Qed inċemplu issa lill-mama ta' Francesca Maria De Bono u warajja lil Ela Mejla Grixti. Tajjeb, dawn huma l-għażliet li qatt iridu jsiru. Jiena noqgħod il-balluta u ma' ġembna hemm ukoll triq il-kulleġġ li hija msemmija għal kulleġġ li kien hemm ġewwa propju f'din it-triq li fis-seklu ta' qabel għax issa ġiġadin fis-seklu 21 kien hemm il-kulleġġ tal-Ingliżi tal-Protestanti, però mbagħad ukoll kien ittieħed Lodwa tajba, Sinjura, l-mamma ta' Francesca.
Grazzi, signora, grazzi. Grazzi. Mela, signora, grazzi, babaj. Mela, signora għazet Our Lady Immaculate il-Ħamrun. Tajjeb. Kontit nirrakkontalkom ftit li ġewwa Taslim hemm triq isimha Triq il-Kulleġġ. L-ewwel kien hemm kulleġġ tal-Ingliżi tal-Protestanti u mbagħad dik il-proprjetà kienu xtrawha l-Ġiżwiti u kienu il-provinċja Ingliża tal-Ġiżwiti li ħadet dak il-kulleġġ. Però l-Ġiżwiti wkoll kien hawn il-provinċja Taljana preżenti u kienet xtrat ukoll il-provinċja Taljana proprjetà tagħha ġewwa Birkirkara fejn illum hemm il-kulleġġ ta' San Luigi. Eventualment il-provinċja Ingliża ma baqgħetx Malta u baqgħet biss dik Taljana. U għalhekk fil-fatt illum għalkemm għad hemm il-kappella tal-Ġiżwiti ġewwa Old College, mela għandna fuq il-linja il-mama ta' Ela Marie Mejla Griċti. Bonġu, signora. X'tażlilha lil-Ela Marie? Our Lady Immaculate. Grazzi, signora, tal-li naqat magħna u tal-paċenzja tiegħek. Grazzi, signora, grazzi. Mela dik kienet l-aħħar għażla li kellna għallum, kienet l-għażla tal-mamma ta' Ela Marie Mejla Griċti li għażlet l-iskola ta' Our Lady Immaculate u hekk għalaqna din is-sessjoni tal-għażliet tagħna għallum. Infakkarkom li dawk il-postijiet li baqgħu vojt għaliex xi nies ma għamlux għażla sa nofruhom lil dawk li qegħdin fuq il-lista ta' parteċipazzjoni li mbagħad inċemplulhom kif nkunu fix-xahar ta' Ġunju għaliex aħna sal-aħħar ta' Mejju impenjati bl-għażliet li għandna darbtej fil-ġimgħa. Nixtieq nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nirringrazzja lill-tim tal-We Media ta' din it-trasmissjoni li għamlulna possibbli. Nirringrazzja wkoll l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni ġewwa il-Kurja. Nirringrazzja ħafna bil-qalb il-dawk in-nies li għandna 4 min nies li qegħdin maqfulin ġewwa l-uffiċċju li kienu qegħdin iċemplu dan il-ħin kollu, naħseb sturdew iċemplulkom u nirringrazzja lilkom tal-kooperazzjoni tagħkom. Nirringrazzja wkoll il-kollegi li għandi ma' ġenbi hawn li kienu qegħdin ikomplu r-reġistrazzjoni tal-għażliet tagħkom u anka l-notar Robert Aquilina li qiegħed ma' ġenbi li segwa kollox u anka ħan noti tiegħu u hekk iċċertifika li kollox huwa miexi. Ekku waslu nirringrazzjakom tal-li ġew dawn li kienu magħna, ma nafx hekk intom sta tidru għax qaluli ekku il-kamera tajjeb proset ħafna, nixtieq nirringrazzjahom għandna lil Father Mark Ellur li huwa il-kap tas-seminarju u nirringrazzjah li mhux illum biss imma u mhux din is-sena biss imma sena wara sena jgħinna ħafna fil-proċess ta' dħul. Mbagħad għandna lil Miss Cynthia Kassar li minn din is-sena tieħu ħsieb il-proċess ta' dħul huwa f'idejha. Jiena nserraħ rasi mogaw. Niċċajtaw daqsxejn, Sinjura, nirringrazzja ħafna bil-qalb tal-li tieħu ħsieb tad-dettalji kollha, ma ngħidilkomx kemm il-dettall hemm. Eluf u eluf ta' dettalji. Biss infakkarkom, mhux qed niċċajta meta qed ngħid eluf għaliex jew qed neseġer għaliex infakkarkom li aħna jkollna iktar minn 3500 applikant. U kulħadd għandu ċirkustanzi tiegħu u tieħu noti għal kollox u tgħinni mhux tgħinni tmexxi l-proċess jien pjuttost ngħin lilha biex inkomplu dan il-proċess. Grazzi ħafna lil Cynthia. Bat ma ġemma għanna mill-segretarjat il-Jane Buzutti li tlabni għati ġitejna u kol f'daw l-okkazjonijiet u anka lila u l-sħaba li u kol inaqdu maħna. U kol għandi zewċ kollegi u kol għawnek il-Miss Josette Havenborn u l-Analiz Vella li kienu għadin jieħdu ħsieb ta' kollox u kol fuq il-kompjuter id-daħħal l-anżliet ta'kom għanna l-Cliven xkuljom Bonnici, sewa Cliven Bonnici li bil-paċenzja kollha bħal ġejn ingħaqad magħna ħalla x-xogħol tiegħu regolari u ma ddejjax jiġi magħna u nirringrazzjahom bil-qalb tas-sapport tagħhom. Għaliex huwa proċess li involvi ħafna xogħol u ċertament ma jistax isir minn wieħed waħdu. U rridu ħafna l-kollaborazzjoni ta' xulxin u tagħkom ilkoll. Għalhekk nirringrazzjakom ilkoll u l-bambin iberikkom. Grazzi tal-attenzjoni.
Grazie.